Grazzi tal-li ġejtu għal din it-taħdita mis-sensiela ta' tradizzjoni orali dwar il-xara l-ħamra ġew Xiberas li huwa bidwi li jaħdem ir-raba għandu mit-tomna raba l-essa ġew fl-inħawi ta' xara l-ħamra qed nitkellmu bej il-Manikata u l-Mellieħa. Se jitkellem dwar din in-naħa ta' Malta u se jitkellem kemm dwar l-istorja ta' dawn l-inħawi u l-esperjenza personali tiegħu u kemm dwar l-ismijiet illi ħafna minnhom mhumiex imsemmijin ma jidhrux fid-dokumenti u fil-pjanti uffiċjali. U waħda mill-preokkupazzjoni il-kbar illi naħseb diġà smajtu lil ġew jitkellem fuqha hija illi meta n-nies li jużaw dawn l-ismijiet ma jibqgħux magħna magħhom imutu wkoll dan il-wirt ta' ismijiet li naturalment mhumiex biss ismijiet imma huma kultura sħiħa, storja sħiħa. Din it-taħdita hija eżempju ieħor ta' kif it-tradizzjoni orali jew aħjar tal-firxa kbira ta' aspetti li għandha tradizzjoni orali. Ġifieri f'dan il-każ m'għandniex taqbila jew għanja jew leġenda, imma għandna storja li kif se jispjega ġew għaddiet minn ġenerazzjoni għall-oħra. U din ukoll hija parti mit-tradizzjoni orali tagħna. L-aspett li ieħor li xtaqt insemmi huwa illi għalina bħala Dipartiment tal-Malti u għalina bħala Università ta' Malta huwa importanti ħafna illi din l-istorja li mhix miktuba b'xi mod nirreġistrawha. U għalhekk dawn it-taħdidiet kollha huma ffilmjati u nixtieq nirringrazzja l Daniel Bezzina li qatt ma nirringrazzja pubblikament ta' din il-biċċa xogħol enormi li qed jagħmel mhux tant il-ġbit imma x-xogħol li jrid isir wara l-produzzjoni. U l-tim kollu ta' tradizzjoni orali ħafna min-nies tat-tim tagħna qegħdin hawnhekk kollu. U tagħkom u nirringrazzja lilkom talli dejjem tiġu għal dawn it-taħdidiet illi tafu li jistgħu jkunu wkoll. Tistgħu ssibhom eventwalment fuq YouTube imma tirrealizzaw illi waħda mill-iktar partijiet sbieħ tat-taħdita hija d-diskussjoni li konna wara u l-interazzjoni mal-mistieden li konna illum ġew Xiberas il-Basli. U fuq il-Basli ħajkellimna wkoll. Merba nirringrazzjakom tal-li ġejtu. Spera li il-mod ta' kif ħanam diskussjoni interessaw irwieħkom. Din diskussjoni bħalma qara Adrian hija stejjer li dejjem jien smajt u dejjem interessajt ruħi fihom għax stejjer tisma' ħafna, imma ġieli wara trid tinsihom. Imma inti meta jkollok post li tkun tħobbu. Jiena misfer xara ħamra bejt ninżel manna n-net tiegħi meta kellha 5 snin. Qalbi marbuta m'hemm, għad nisallum il-ġurnata ngħaddi minn postijiet u niftakar ċerti affarijiet, nisma' ċerti ħsejjes li dak iż-żmien kienu hemm fl-immaġinazzjoni ta' moħħi imma fil-fatt ma jkunux hemm u kull meta mmur kull ġurnata nħoss nostalġija tal-antik. Jiġifieri dan min jgħidlek imur x'imkien u wara ma nafx kemm il-sena ħadd pjaċir jien nieħu pjaċir kuljum meta mmur hemm u ninsa kollox. Ġifieri Arnold ġieli ġie hemmhekk jaf xirrid ngħid, ġifieri il-post huwa naħseb l-uniku post ġew Malta illi x'in tinżel ma tismax jew ma tarax karozzi. S'issa għadna m'għadniex bdejna naraw bini fil-post għalkemm naħa tal-Mellieħa u naħa tal-Manika bdejna naraw il-bini dejjem jogħla fuq ukoll, ġifieri hemm differenza tiġri differenza u nisperaw li hemmhekk jibqa' kif inhu art kif inhu u nagħmlu ukun id-dmirtana jekk naħseb ikun hemm xi ħadd li jipprova jħassru bħalma ġara fit-2005 meta rridu jagħmlu kors hemmhekk u qajjimna l-irwiefen kollha u rnexxielna nġibu barra l-poplu u ġibnieh warajna, il-media ġibniha warajna u ġibna anke il-maps tal-Greens Malta wkoll ġew warajna wkoll ġifieri. Ġifieri qajjimna Malta mbagħad hemmhekk imma ma spiċċax ġifieri llum meta inti tara. Skużi?
Meta inti tara, meta inti tkun qiegħed f'sitwazzjoni bħal din, inkwetata x'jieħdulek l-art, inkwetata aħna konna mdorrijin Malta li jekk gvern jiddeċiedi xi ħaġa ħajamilha. U tispiċċa inti kif taqbad tgħid f'ċentru f'argument illi tirbħu b'mod ċivili u b'mod bir-raġuni u tirbaħ ir-raġuni dik jiena għalija hija naħseb waħda mill-affarijiet li gburi bija nnifsi li għamilta. U l-sħabi kont ngħidilhom jekk aħna m'aħniex ħanagħmlu xi ħaġa u li tuliedna u wliedna qed jakkużawna li aħna konna hemm u ma għamilna xejn. Imma ġietna tajba u ġara li ġara. U barra minn hekk mhux tal-li kellna raġun, tal-li tawna ċ-ċirasa fuq il-kejk u għallhom hemmhekk ħanagħmluh park ta' storja. L-iżball li għamlu ma semmewx il-park ta' Xara l-Ħamra, semmewx il-park tal-Majjistrat. U x-Xara l-Ħamra minn hemm dit tinstema' għax fil-fatt meta introduċija l-gvern ma qalx ix-Xara l-Ħamra għal il-qortin tajtu fiha. U fl-ebda pjanta ma tissemma Xara l-Ħamra, Xara l-Ħamra huwa laqam li tawħ il-bdiewa hemmhekk, issa l-qudiem ngħidu għal għaliex. Imma minn hemm li hemm dejna nafu Xara l-Ħamra fejn qiegħda. Firri ħanibdew naqra, din kien il-pjanta, din id-datata fl-1881. Din hemmhekk kienu nataw il-bdiewa tajja tal-art l-ewwel darba. U ħaġa kurjuża li s-servizz Ingliżi kien tom mappa pjanta kif itellgħu il-ħitan u fejn jagħmlu traqat. Ġifieri hemmhekk fuq il-pjanta hemm traqat imniżlin ma jeżistux. Ġifieri bdiewa qalu nħonqod nagħmel triqa u qalu sa nagħlabu tal-fidili nagħmlu qed tal-qasma jekk ikellmuna nagħmlu u fil-fatt ma ġara xejn. Fil-fatt hekk intom qegħdin tindunaw anke fuq hemmhekk dawk il-sinjali jisom raddi tal-karettun dawk huma kollha traqat suppost saru. Ir-raġuni hi li hemmhekk ridu bħala strateġija militari. Pereżempju inti n-naħa tal-Mellieħ għandek in-naħa ta' qasam barrani, kollha traqat dritti hekk. Biex inti bħabba manovrar ta' armata tkun aktar effiċjenti. Il-militar Ingliż xtara beda jixtri iċ-ċens tal-bdiew, il-bdiew nataw iċ-ċens għal 90 sena. Kontra l-lum. Dak iż-żmien il-bidwi kien importanti, kienu nserħulu moħħu intuħ ir-raba tiegħu b'ċens għal 90 sena ħalli jkun jista' jinvesti kontra tal-lum. Illum titħallas sena u jekk għamilt investiment u tirċievi jitrab bħal marċivejna dik nhar ta' Xara Ħamra kien fis-26 ta' Lulju kelli l-birthday, lajt il-birthday present qed tiċċassa stejli tra ma nafx ħajġri u jgħidlek illi hemmhekk irriduh għal proġett pubbliku. Veri, meta inti għandek ċens, inti għandek garanzija li l-bidwi ħajbqa' jaħdem, ħajbqa' jinvesti u ħajgawdih u naqra ta' warajh. Issa iċ-ċnus kollha kienu ta' 90 sena. Waħda minnhom li tiġi n-naħa ta' fuq. Dik kienet għal 150 sena. U l-bdiewa kienu jgħidu mhux għax ħallas dak minn flok disajn ta' 150 sena, imma saret riċerka u kont imdaħħal naqra fija. Il-sit kien ċertu wieħed ċantar. ċantar kien importatur ta' żejt, ta' żebbuġa. U kienu żommu fil-mħażen tal-gvern. U nstaraqlu żejt. U biex jikkompensah il-gvern taħ iċ-ċens għal 150 sena. U taħt biċ-ċart iż-żebbieħ fil-fatt hemm isqaq ta' ċantar. Biex jikkompensaw għall-ispejjeż li kienu serqulu. Din dal-aħħar sena nafu, ġifieri aħna konna naħsbu li dak sar xi ħaġa, jħallas il-flows, eċetera, eċetera. Parti minna wkoll fejn hemm dik il-parti l-ħamra isa forma ta' ġobna u ta' fuq u biċċa mill-irdum. Dik kienet ta' bidwi illi kien miet mewta naturali hemmhekk. U l-antenati tiegħi jgħidu li wara ġifieri ġew il-pulizija kienu tellgħu karettun lil Mellieħa. Dak id-dum ma kienx hemm mezzi. U mbagħad kienet il-frastazzjoni tar-raba tiegħu kien qasmu bejn erba' sidien. Kien ħabiċċa minna l-bużnannu tiegħi, kien hemm laqqam ta' xifu. Ħabiċċ oħra il-kuġin tiegħu mlaqqam il-buffun. Dak li miet kien ta' beċċuna. Dawn kollha laqmijiet, illi ġifieri kien hemm parti oħra tal-barkun, kien hemm parti oħra tad-dardaris, kien hemm parti oħra ta' Roman, kien hemm parti oħra tal-platt. Ġifieri dawk laqmijiet illi kważi xi imutu x-xjuħ issa. Ix-xjuħ tal-lum mhux għax xi bravu jew oraklu, ma jiena kelli x-xorti bħal mettilkom kelli kuġin ta' missieri li kien bravu ħafna u kien jibqa' jiftakar ħafna. ċerti affarijiet, pereżempju, biex jinżlu għall-irdum, it-taraċ li jissajjaħ minżel, kien hemm wieħed illi qiegħed fil-parti fejn hemm dik il-ħamra il-fuq. Dak l-unu kunżull li kien hemm. Aħna llum insejħulu il-minżel tal-barkun, biss dak kien jissajjaħ il-minżel tad-delli.
Għax l-irdum tem taħt u għadelli. Eżatt, il-minżel jgħet ximkien bidret dik it-triq u jista' jieħiddelli għax qabel 9:30 ta' filgħodu ix-xemx ma taħkmux. Għax hu jgħet facing naħa tal-west, ġifieri fin-naħa tal-ponent. Ġifieri inti x-xemx tiġi kważi dejjem lejn daru. Il-biċċa wara l-offsenar inti biex taqleb hemmhekk id-delli jgħidulu. Il-post kien rik ħafna bis-siġar tat-tin, illum sfortunatament spiċċa kollox għax inħoloq dak l-insett il-fig borer u ered kollox, ġifieri hemmhekk kien hemm industrija qawwija taċ-ċappa tat-tin. Fil-fatt, issa il-bużiet il-qoddim għandi pjanta tal-laqmijiet tal-post, hemm anke l-blata ċatta jgħidu, l-blata ċatta x'kienu jqaddu t-tin fuqha. Ħaġa oħra il-post l-Ingliżi kienu riduh bħala post fejn jagħmlu l-manuvri. U fl-1901 xtraw l-ewwel ċens li kien jikkonsisti naħa tal-kamp ta' Toffiħa fejn hemm l-isfar. Mill-1901 sal-1942 ħadu l-biċċa kważi kollha, ġifieri huma xtraw iċ-ċens tal-bidwi. Issa dak iż-żmien il-kuġin ta' missieri kellu mit-tomna u ta' dik il-mit-tomna tal-li xtraw iċ-ċens kienu tawħ 1400 lira Maltin dak iż-żmien, ġifieri kienet flus, kienu flus kbar. Nannu miskin ma mextu x-xorta, x-bicċa tiegħu ma kienx tajba l-ġiniet. Għax hekk kien jgħid niftaħ fabbrika tal-brieret, in-nies jitjildu minn l-irjus, kemm jiżvilturat. Imma il-patt kien li xin jibdew il-manuvri il-bidwi li titlaq l-barra. Ġifieri tilfu ħafna xogħol, imma xorta kien wert għalihom għax 1400 lira Maltin dak iż-żmien, meta titqis il-paga naħseb li kienet jiena ma naħseb li kienet xi lira fil-ġimgħa. Jew fix-xahar naħseb jiena ma nafx. Aħna din nitkellmu bejn kważi l-1927-30 meta bdew jaraw il-manuvri tal-faxxisti, jiġifieri l-Ingliżi jridu post fejn ikollhom post fejn jittrenjaw, ġifieri il-post hemmhekk mhux ir-ranges biss fejn nafu llum kien it-training, kien it-training il-parti kollha. U ħaġa kurjuża hi fejn għandi rabajien, l-raba li għandi jinserta qiegħed il fuq fejn dik il-ħamra u dik li jisa ponta u dik il-pont hemm storja oħra fuqha, għax in-nannu kellu dik biss. Li ġara il-post huwa ħamrija u xari. U dak iż-żmien trid ikollok il-qamp tiegħek biex tiekol. Naħa tan-nord titqis li la kien hemm portijiet. La kien hemm dokkjart. Ġifieri jew bennej ta' sejjeħ, jew sajjed, jew bidwi. U kien hemm ħafna ġuħ. Allura rridu l-qamp tagħhom biex jagħmlu l-ħobs. Mela l-kuġini tiegħu qalu l-isma' qalu lu Felix, qalu lu inti għandek il-familja, qalu lu aħna nxebbitu ġuventur, qalu lu ħajlek x'nagħmlu, tina 12 tomna minna, ġifieri parti minna dik il-maqrut. U lilu tawħ 4 titmiem tiġi wejba raba fejn kellha knisa, ġifieri l-knisa dejjem kellha raba tajjeb biex ikellu dik il-wejba raba fejn jagħmel il-qamħ. Ġifieri ma 4 titmiem tawħ 12 tomna. Imma 12 tomna kienet importanti ħafna wkoll għax ix-xara u l-irdum min kellu x-xara u l-irdum kien naqra senjur. Tgħidli biex. Għadak iż-żmien ma kienx hawn kuker. Kienu jaqtawlek il-ħatab biex isajru. Issa inti jekk ma jkollokx flus u titmur biex tagħmel il-ħobs, il-furnar jew tħallsu, jew teħel qatta tal-ħatab. U joħordok biċ-ċaġina. Allura inti għamilt il-ħobs u ħabit ċaġina minn tiegħek għamel dak il-leħti jew kienu jpartu ma kellhomx flus. Imma kienu jaħdmu dan il-mod. U nanna li tiftakar fi żmien il-gwerra li suppost kienu jituhom il-qab kollu l-gvern Ingliż kienu jaħbu xi naqra u biex ma jinqabdux kienet tidħlu fil-magra tal-kafè. Miskina. Inti kollok il-qaf tiegħek, titteħ mbagħad intoqgħod bil-ġuħ, ġifieri kien hemm dok l-affarijiet, ġifieri ħafna ħabija ħasra u s-sempliċità tan-nies. Mela kif għedna il-militar ħal biċċ hemmhekk u minn dak iż-żmien kien hemm il-biża' li t-tieni gwerra dinjija tista' tkun gwerra kimika bħalma kienet l-ewwel gwerra dinjija. Allura bdew jittrenjaw hemmhekk bil-munizzjon bil-kimika. U hemmhekk għamlu erda l-Ingliżi sigreta li ħadd ma jafa tal-Grimshaw kollu tal-post.
Illum sa ġurnata tal-lum ma tarax Gramxul hemmhekk. U mbagħad għandek in-naħa tal-Park tal-Majjistal fejn hemm għandhom il-headquarters, hemmhekk all right. Minn dak iż-żmien li bdew jużaw, il-Gramxul di ma għadek tara, ħalek tal-lum. Ġifieri hemmhekk jekk tgħidew forsi l-bdiewa erduh bil-pestiċidi. L-arti verġni, jien personalment jien ma nuża pestiċidi naħseb aktar minn 30 sena, jiġifieri kieku għandu jinħoloq xi żvilupp ta' din il-ħlejqa. Imma ħarġ l-iskantament, hemmhekk ma tara jiġi bajnejk. U l-manuvri li kien hemm hemmhekk ma tiftakarhomx, jien niftakar kien hemm ħafna travi mħawlin fil-blat, pjanċi ħoxnin fuq pulsier u kien jisparaw targets fuqhom anke bit-tankijiet kienu jitlu. Illum terra kollox, imma dak iż-żmien ġifieri pjanċi tal-pulsier minn fuq din min-naħa l-oħra. Għax imbagħad aktar tard meta l-gwerra kbira wafqet, imbagħad kien hemm il-gwerra bierda u kien hemm in-NATO. Issa fi żmien il-gwerra tal-Vjetnam, il-Morini Amerikani kienu jiġu u jisbarkaw hemmhekk. Jew jisbarkaw il-Mixquqa, Golden Bay, u biċċa jisbarkaw id-Delli, ix-Xarra Ħamra. Ir-raġuni kienet li jisbarkaw id-Delli kienu tilgħu lek ma' xifer, jagħmlu bħal kamp u dak li jitilgħu l-invażjoni minnaħa tal-Mixquqa jridu jattakkawhom. U kienu jħallu ħafna affarijiet wara, kienu jħallu ikel, kienu jħallu skratex tar-ram u kienu jħallu anki ġieli munizzjon li ġieli weġġew in-nies. Xi 11-il sena wara spiċċat il-gwerra, 3 tfal li kienu refuġjati il-Melliħa, ġifieri familji tagħhom fi żmien il-gwerra talgħu refuġjati il-Melliħa. U sabu bomba, issa din il-bomba kienu jużaw il-polvri jew TNT tagħha biex jistradu għal-ħudbija. Kien hemm il-kaċċaturi wkoll li kienu jiftħu l-iskrataġġ għal-kordaj biex kienu jidħlu u jikkargaw, tilu tqisu dak iż-żmien ħadd ma kellu flus, allura kulħadd li tilaqqat. U ħaġa li kienet impressjonani il-nies tal-post, l-istmerrija li kellhom mat-Taljani. Naturalment ħabba l-gwerra mhumiex għall-Ġermaniżi. Issa Taljani l-istmerrija li kellhom pereżempju inti għandek ħansemmu kaċċatur. Allora jsib pereżempju mortal u jara l-kapsa tagħha bil-kelma Eli. Id-ditta. Allura skratex kienu jixtruhom kollha Eli. Għax l-Ingliżi rebħu l-gwerra u kellhom il-munizzjon tajjeb kienet kellhom dik l-idea. It-Taljani ma kinux jifilħuhom għax dawk cowards dawk U l-Ġermaniżi ma kienux daqshekk, xorta kienu jfaħħruhom għax kellhom il-Ġermaniżi kellhom il-munizzjon tajjeb ukoll. Imma tiskanta n-nies il-popolin kien jikkopja, jipprova jimita il-mirrebaħ xi ħaġa. Dik qiegħda f'moħħi ħafna. Issa affarijiet oħra li kienu jħallu l-Ingliżi u l-ġieli weġġew in-nies ukoll ġienu nħarqu. Kien meta kienu jagħmlu manuvri kienu jagħmlu tip ta' ishom nażbiet, ishom bħal booby traps, imma kienu jkunu bil-flares. U biex ikunu għaddejn is-soldati kienu jorqtu l-wajer u tispara l-fler, allura mbagħad jibdew jisparaw fuq xulxin, eċetera, eċetera. U ġiena ħarqu n-nies, u ġiena ħarq raba wkoll. Kif inti li fis-sajf kun hemm il-qamħet jinxef kien jinħaraq. Ġifieri din il-fler kienet tkun bħal dawk il-fler li jużaw fil-festi. Kienet tkun tinżel paraxut. Dawk għatem minnhom jiġifieri preżenti, għatek issit minnhom, naturalment vojta. Skrateġ tar-ram għadek issib sal-lum, anke tat-tieni gwerra dinjija, għandna ritratti u tarawhom, sa tniżilhom għadek. Dik l-informazzjoni ta' triqat kif kienet, tarom, tikkonsidrawha? Illum ma tara dik. Issa hekk fejn il-blu, hemmhekk il-kamp ta' Tuffiħa. Issa il-kamp ta' Tuffiħa fl-ewwel gwerra dinjija wkoll kien laqa il-Ferruti ġo fih, kienu ġo kampijiet. Fl-ewwel gwerra dinjija. Ħaġa interessanti li issa l-qudiem għandna scroll jew. Din oħra. Ara, din scroll oħra, please. Ejja. It-tennis kif kienu eżatti, qed intarawhom it-triqat. Din pereżempju din tan-nofs ma teżistix, u dik temmek ma teżistix lanqas. Ma għamluhomx. U dak kienu qishom bil-wetu ieħor 45 tomna l-waħda kienu eżatti. Bil-qies. Issa il-rab hemmhekk kien kważi xara. Allura li jagħmlu kienet naqra maqluba u fejn jsibu naqra ħamrija jaqgħu dik il-biċċa tal-blat u jibnu l-ħitan tas-sejjer u dejjem għamlu dawk il-pockets. Issa xara ħamra jien ma niftakrux hekk. Imma fl-1881 kull toqba li kien hemm ġifieri qed nisemmu toqba ta' inqas minn nofs metru kienet tinħadem. Kienet tinħadem jew jagħmlu beżelli jew naqra furrajna jew jagħmlu naqra għalfa l-annimali, kellhom l-annimali u rridu l-għalfa l-annimali. Kulħadd kellu l-bal jew il-ħmar
xi xmożit li kienet is-senjura ġieb magħha mad-dota, kollha kienu hemm. Issa li ġara il-laqam tax-xara ħamra ġiet. Bħal mettilkom il-ħatab kienu jaqtaw, ġifieri s-satar kienu jiżbruh fix-xitwa, b'mod intelligenti. Is-satar fih l-alkoħol u kienu jsajru bih u jerġa' jtella. Illum il-ġurnata ħadd għadu ma jagħmilha. U llum qed nesperjenzaw is-satar tagħna għalkemm hu hija legali li taqtaw is-satar għax tal-era ma jħalluniex, imma qed nesperjenzaw is-satar tagħna qed jixjieħ u qiegħed juri sinjali li mhux qiegħed komdu. Ġinti l-oġġett meta tiżbru bħal mesiġra. Tisbru għax inti isir wudi kif jgħidu, isir aktar injam milli kellu il-ward. Eżatt, u jitla aktar b'saħħtu. Jiktar tar b'saħħtu. U dik kienet l-ordni tal-ġurnata, li huma kull jum li taqtalla qattaħata jew biex issajjar il-mara jew nkella biex bħal metrukom għal-forn. U dik ħaġa interessanti li qegħdin nitilfu ċerti speċi minn ġo xari, speċi biex nipproteġuh minn għalina, imma maħniex nagħmlu l-ħaġa sewwa. Jiena naħseb li kellu wieħed jagħmel studju fuq għad il-biċċa xogħol u jagħmel esperiment fejn wieħed jiżburu fejn ma jiżborx xiġri, naħseb ma nagħmlux ħażin. Għax insejna li kienu jagħmlu l-antenati tagħna. Tgħidli taqta' s-satar, inti mhux ħataqtaw, inti mhux ħatiġbdu, ħatiżbru. Iż-żabra hija importanti f'kollox. Kwalinkwa siġra trid iż-żabra tagħha u s-satri hija tip ta' siġra wkoll. Mela, ħaġa interessanti wkoll, waħda please. Parti minnhom dak il-parti ta' xantar li qedtilkom hemmhekk hemm razzett. Il-fejjes se razzett ta' Nżnuber biex infirkom li mu kif tinżlu mit-triq tal-Knisja ta' Toffiħa, żejn direzzjoni li mellieħa. U hemm il-mini ishom akwadott, bit-tranaġġ. Kif titla l-kantonier eżatt ħalaq ma tittala, hemmhekk hemm binja. Dak huwa razzett ta' xantar. Dik kienet winery. Dik kienet winery. Ġifieri kif? Ġolwiet. Mela dawk kellhom kważi 200 hektaru ta' dwieli. Minn hemm sa xatt il-baħar. Tazzijiet tagħna wkoll kellhom id-dwieli sa xatt il-baħar, imma li ġara wara t-tieni gwerra dinjija inħoloq virus ta' dwieli fil-osfora u nqerdu d-dwieli. Kien hawn ħerba. Ġara kien hawn naqqas tieneb. Allura dawn is-sidien ta' din winery li bdew qalulhom isma' qalulhom jekk it-tali kien hemm kumpanija li kienet il-Mistra. Ittikom jien naf lira ta' Antarena aħna ntikom intukom lira u żerbaja jew 26 x'inhi bil-Malti 26. U ieħor sema. Għalhom minflok tom lira l-qantar, tom ġiex lira l-qantar, u huma kellhom jixtru, xi kulħadd mar għandhom. Kellhom jixtru u faqqarhom. U fallew. U waqgħet il-winery hemmhekk ħelu, faqqarhom, literalment faqqarhom. Għax huma kellhom jagħtu d-doppju tal-prezz tal-għeneb. Imma min ikun businessman, nosienu kienu bdiewa, u provaw jagħmlu ħaġa tispjelhom deni. Din il-winery kienet jekk tagħraf waħda please. ħadet 3 hours kienet ħadet waħda Turin fin-1911. Genova 1913 u Turin fin-19 ukoll dik l-istess. Ħadet il-bronze medal u s-silver medal. Fieri ma kienetx għal dak iż-żmien ma kienetx xi winery ta' ċaj ta' daqqa u xi. Imma sfortunatament spiċċat illum jaħasra qed jaqa' kollox ħorrox borrox hemmhekk, għad hemm il-btieti darba dħalt għax meta rridu jagħmlu l-mina semmejniena u kassolhom kombinazzjoni. Rridu jgħaddu triq eżatt minn ġol razzett, għax huma li jagħmlu qabdu l-esperti Franċiżi kienu ħadu aerial photo u għaddew it-triq. Huma meta kellna tkellimna mal-persuni li kienu responsabbli mill-Environment Impact Assessment, għalluna lek biex naqra tajna hemmhekk hemm razzett ta' żmien għas kienu jafu waqfu kollox kienu. Jiena kultant jaqbdu jiddeċidu l-affarijiet mingħajr ma jaraw kif tittaħdem u x'inhi u ma titkellimx nitilfu li għandna. Tajjeb, issa, fit-tieni gwerra dinjija, dawk it-tankiet kienu komuni, dawk it-tankiet kienu stazzjonati l-iskola tal-Mellieħa. Jekk imur l-iskola tal-Mellieħa llum jara jarien imħaffrin kienu stazzjonati hemmhekk. U dak kienu jagħmluhom. Kien wieħed il-miżjeb, it-tela tal-miżjeb li titla' l-Mellieħa. M'hemmx jisu pont, dak il-pont kienu waqqawh.
u kienu jagħmlu l-planki biċċi tal-injam biex ikun jistgħu jgħaddu binaru bil-lejli naħbu kollox u jagħmlu tank standby hemmhekk. Ġifieri dak kienu stazzjonati f'postijiet strateġiki tal-Mellieħa. U kienu biċċa minnhom kienu l-iskota tal-Mellieħa u biċċa minnhom kienu jkunu dak huwa light tank, ġifieri xi machine gun kellu ma kellux dak kellna Malta ġifieri ġiet invażjoni kienu jtajru ma smewidda u kimma naħseb il-fortifikazzjoni ta' Malta naħseb hemmhekk kien hemm naħseb jiena mill-inqas 6 jew 7 biex postis. Kien hemm waħda f'nofs il-bajja ta' fiha, il-mixquqa. Ma l-irdum kien hemm kemm il-waħda. Kien hemm oħra fuq fil-kantoniera fejn hemm il-minżel il-magħluq ngħidulu u kien hemm oħra fejn ta' ċantar. Barra minn hekk hemmhekk kien kollu bil-barbed wire ix-xatt. Siebu n-nies tal-post siebu kemm il-darba isma' tan-nies. Jiġifieri jew forsi minn fuq il-baħar, fimni, ma kienu ikunu jintarfu, ma kienu jitallawhom, u jisibu ġew jitallawhom. U sibu kemm il-darba ġifieri, il-gwerra kienet gwerra ġifieri kien hemm vapuri u ta' konvojs, bastimenti, ajruplani, kollox. Fil-gwerra wkoll hemmhekk taqla waħda please. Il-Ġermaniżi kienu jafu x'hemm mhux m'hemmx. Ħaġa interessanti li l-Kunsill Lokali tal-Mellieħa kien għamel ġemella x'mal Adenaw. U tawh dan ir-ritratt brigal. Hemmhekk hemm id-dettalji tal-kamp tajtu fiha x'kien hemm. Fejn kellhom il-munizzjon, fejn kellhom is-serġ, fejn kellhom il-kanuni, kollox. Jekk inti tagħmel translation tagħhom dawk kollha kellhom kollox hemmhekk. U hemmhekk kien iservi wkoll ta' mistrieħ għall-crew tas-sottomarini. Fil-fatt f'lejl San Giuseppe 1942 kien saru 3 attakki. Kien sar wieħed għajtu fiha, sar wieħed l-Għadira, liħor Pembroke u liħor il-Mistra. Il-Mistra kien hemm il-seaplanes, kienu kisru wieħed. Hemmhekk kien mit pilota, kien ħareġ jispara li jew kienu qatluh, u l-kamp tajtu fiha kien hemm żewġ gruppi ta' crews ta' submarines u qatluhom ukoll. Ġifieri kienu eżatti, jafu eżatti x'inhu ma jagħmlu. U it-tsiet tiegħi kienu hemmhekk dikinhar. Dikinhar ħabat peress li kien is-sibt biex ma jaħdmux, għax kienu qabdu mingħajr fuel, kienet dak iż-żmien tal-aks li kien hawn, allura tawilhom off biex ma kellhomx biex jimmanovraw bit-trakkijiet biex iħaffru shelters, xogħolhom kien iħaffru shelters. U kienu għadbu wkoll il-Ġermaniż il-bombi tan-nar. Issa attakki kienu saru 3, wieħed filgħodu, liħor f'nofsinhar u liħor u jidla. U n-nannu ma kienx hemm kien qiegħed post ieħor u mar fil-għaxija biex jara xi ħsara għamlu kien ħall missieri kellu 13 sena. U nqabdu f'attakk u daħlu ġomina kienu u inkwiet kbir indirja fejniet n-nanna miskina u ħadtek it-tifel miegħu. Dak ma kenniex tal-isel, ma kellux tal-isel, mhux ħajdri isma' jien all right jew ma tela message. Jiġifieri araw l-inkwiet u it-tajjeb kien li meta wadbu l-bombi tan-nar, it-temp kien naqrumdu. Allura nqampu xejn kien għadu ma nixif sewwa. U ma qabax, allora is-sitwazzjoni ma kienx daqshekk gravi, imma kif jgħidu x-xarra ħamra hemmhekk fejn kellna raba ma baqa' jidher xejn, ġifieri kien hemm is-soldati stazzjonati għax il-fuq iżjed kien hemm il-kxejjin tal-militar. Kienu niżlu biex jaraw xi ġrawhom daħlu fil-girna msieken, kienu moħħhom mistieħ ġew l-girna, qalu hawn nidħlu, hemm kellhom msieken mhux tagħmlu. Ġifieri huma tant wadbu bombi ġifieri f'salt u għatem is-sinjali tagħhom bil-ħadit xepners tal-bombi u l-ħadit tal-anti-aircraft. Xubbat inti hemmhekk kien hemm in-naħa tal-intuffiha qabel. Tinżel hemmhekk inti nieżel mill-inġara intuffiha fuq din naħa. M'hemmx jisub bħal ġibjun. Dik hemmhekk kienet batterija tal-anti-aircraft. U kien hemm is-searchlight. Ġifieri hemm xi jisparaw fuqhom il-ħadit kollu hemmhekk kien jinżel xifieri hemmhekk tiddabbar rasek għax ma tdabbarix mod tiddabbarha mod ieħor. Il-krua tal-gwerra. Kellhom il-Ġermaniżi kellhom ukoll il-pjanta li kellhom l-Ingliżi għal xi spjunaġġ kien hemm. Kienet f'idejhom. Nam tawilhom ukoll bħala regal Adenaw. Id-dettaljata bil-widien u x-xara il-bajda, dar il-bajda, xejn, id-dettaljata. Ġifieri dik ħaduha minn għand is-servizz Ingliżi ma mluwiex huma żgur. Kif? Jekk immorru lura tissemmi dik il-label tal-inbit. Baqas tajtu kas kif kienet miktuba? Einsduber, tajtu kas? Ġifieri ara l-Malti kif kien jinkiteb kien differenti. Taljana kienet, kemm kellhom
Imma ħanejlek waħda, ħanejlek l-Ingliżi mija ma tafux għajtux l-istorja, per eżempju d-Dockyard, l-uffiċjal Ingliżi kienu jkunu armati, għax kienu għedin jibżaw. Il-Maltin, kienu ċerti mill-Maltin, kienu għedin jazbaħ jmorru fuq naħa Taljana. Imma mbagħad tifhimni ma dak Taljana bdew attakkaw, mbagħad ġimgħa ieħor ix-xogħol. Jiġifieri kien hemm dak id-dubju, titqis li Malta kienet maqsuma minn nofs minn pro English u minn pro Italian, jiġifieri kien hemm dak il-biża'. Sinjali li għadek tara x-xara ħamra. Dak naturalment, meta bdew jużawhom, dak kienu primittivi għall-Ingliżi, Ġermaniżi kellhom sistema aħjar. Dik titkun tlieta minn nies, Ġermaniżi kellhom il-barbi dwar tont u diġri. U bad kienu bidlu s-sistema x'in indunaw bija. Imma dak kif? Jew, sorry. Kienu kollhom ħadit apposta, issa għandi ritratt, ma nafx għandha staf għandi ritratta waħda, li kienu kollha taħt qisu forma ta' trapoġu. Kienet tkun ħadida u tliet ħolqiet, allura kien jidaħlu ħadida ġo fija u jidaħluha ġo ħamrija. U jagħmlu wajer vertikali. Issa s-sistema Ġermaniża kienet illi tkun dak il-barbi dwar li nafu llum, it-tont, kienet teħfef. U dak il-xtajta kienet kollha mimlija minnhom u kienu jwaħlu l-mini wkoll magħhom. Jiġifieri inti jekk tipprova tidħol, jiġifieri kienet tispara l-mina. U darba niftakar episodju illi kien hemm l-għadira kienet armata kif inhi u għadda xi kelb għandikum, kien stray dog u beda jimxi u jtiru l-mini u aktar jiġri u aktar tajr il-mini. Ġifieri kienet storja biex ġifieri jekk ikun hemm in-nies hemmhekk. Ħajweġġu, ġifieri kienet sitwazzjoni naqra implikattiva. Notfu forsi ma. Kienu autoritaw. Dan huwa qabel l-invażjoni ta' Sqallija, meta ntreħħet l-Afrika mbagħad. Lejtar minn niżlet Malta. U kienu x-xara ħamra u l-armier u kollu kampijiet ta' soldati kien. U dik hija għadha hemmhekk plattaforma tal-Kongo dik kienet ix-xawer. Jekk qed intunaw qegħdin naqra maqluba, kienet ix-xawer. Kien hemm mill-arbla tat-telegraf ukoll u kienet kollha mimlija kampijiet, ġifieri kienu kollha soldati li qabel ma l-invażjoni ta' Sqallija. U ħaġa interessanti li meta marru l-invażjoni il-kampijiet baqgħu xahrejn hemmhekk u ħadd ma mix xejn. Kollox telekwali bis-sleeping beds bis-soda kollox. Ma messew assolutament xejn. Mhux bħalhom xillhom naħseb anke l-konkos kienu jġoħduha, mhux iżommu souvenir. Ġifieri affarijiet li tara l-bniedem kemm kien differenti mill-lum, ma kienx dak li mhux tiegħu qas kienu kun iridu. Għatem ġallhom il-ġurnata waħħlin Angelajer li kienu jissapportjaw il-kampijiet, illum ħafna minnhom terrew. M'għandi ritratta waħda hemmhekk u nibżalija ħafna. Jekk wieħed imur l-armier u nieżel fuq ix-xelluk hemm dik il-biċċa blad bajda jara ħafna minnhom dawk. Għadhom u waħdin sal-lum kellhom tant ħadib tajb u waħlu ġol-blat kienu. Issa mruħ ġol-blat. Jifieri biċċa ġol ħamrija biċċa ġol-blat. U wara 70 sena għadem jekk taqla r-rax tal-baħar u ma titerriex, jifieri jiena ma nafx ħadit irid ikun, jiġifieri ħadit ta' veru, jiġifieri għad għandna Angelajr aħna nużawhom biex nagħmlu fences bieħ. Jifieri l-ħadit kien ġenwin. Dak l-arbi tat-telegraf għax imbagħad x'imbagħad diħel iż-żmien beda jidħol l-egoiżmu bdew jaqtaw l-arbli biex jużaw ma' xi ħaġa oħra, mbagħad xi spiċċat il-gwerra mbagħad kulħadd rid jaħtaf li kien hemm. Ix-sharpeners tal-anti-aircraft, issa dawk jien ma kontx nafa, kien qal li l-kuġin ta' missieri, id-differenza bejn ħadida ta' esplużjoni ta' anti-aircraft għal bomba. Tal-anti-aircraft kien ikun tawwalija bħal medik. Il-bomba kienet tmur apposta li xi l-esplużjoni tinqata' xappers tawwalin biex ittaqqab. L-oħra l-kontra kienu jkunu galletti biex kisser. Hemm it-tnejn, waħda minnhom dik il-fuq dik tal-bombi tal-Ġermaniżi araħxuna. U l-oħra differenti isa forma ta' musmar ara. Dik għadhom preżenti ħafna, għadhom hemm mal-elementi, jiġifieri s-saħħa tal-ħadejt, jiġifieri kieku llum dik mhux spiċċat, kieku l-materjal tal-lum għamilni 70 sena ilu għax baqa' xejn minnha. Jiġifieri s-saħħa tal-ħadid.
Yes, please. L-Angela jirrodu waħħal, biċċa minnu. Dik il-biċċa għodda li għattilkom li kienu juħlu il-wajer magħha. Kien fija ħafna iktar xogħol. Imma l-maxtajta kienet aktar effettiva dik. Għax inti xtajta m'għandekx l-art mhix dritta bħal m'għandek fuq. Allura għandek skoll, u l-iskolli kienu jtaqbu ġo fih, jagħmlu l-angelajjer u jissementjaw ukoll kienu. Ġifieri x-xogħol kien ma kienx ta' kafkaf. Naraw kif inhi. U bat kienu jgħaddu il-baldi dwajer minn dawk il-ħoloq. U waħda l-oħra. Il-mortars li għattilkom, dawk ma kienux ta' żmien il-gwerra, dawk kienu meta kienu jagħmlu manuvri l-Ingliżi. Ġifieri dawk dik imbagħad kienu biċċa minnhom kienu jkunu qas ħaduta u ġieli weġġgħu n-nies bihom, ġifieri kienu ġieli nħarqu n-nies bihom. Ftit wara l-gwerra, ma nafx kont se nsemmija u naħseb bad fuq xi ħaġa oħra ta' dawk it-tliet tfal li kienu refuġjati, semmejta? Kien hemm tliet tfal li wara xi 11 sena wara spiċċat il-gwerra, jew 10 snin jew 11 sena. Data eżatt ma nafix, ma nistax inkun żatat u ngħid id-data eżatt. Imma li ġara dawn marru ifittxu l-iskrateġ bħalma kien jagħmel kulħadd u kienu siebu mortal. U pruvaw jiftħuha. U din mortal esplodiet. Tnejqatlithom fil-post u l-ieħor baqa' ferut hemmhekk u kuxin tan-nannu tiegħi x'kien sema l-esplużjoni. Rom it-tliet titfal deħlin, kienet jaħdem ir-raba, u mar jiġri u jsibu qed imutu qattietu din. U t-tifel miskien qallu tgħidilix il-lommita li jiena weġġajt għax ittini xaba, għax qalt li biex ma niġix. U miet fidejh. U kien għadda minn trauma kbira, Karmlu, il-barba Karmlu. U ma kienx jiżi għalih, ġifieri inti tara tliet titfal inbixrin dak il-mod, ġifieri u kien hemm ċertu element ta' biża', ġifieri jiena meta kont żgħir, nanna ħsiebha fija kienet għax jien kont naqra żatat ukoll, dawn l-affarijiet kienu ġbuni, skratex tar-ram. Tfal tkun inti u kienet imwerwa, ġifieri ma kienx ħallini noqgħod waħdi, ma kienx tafdani. U kienet tgħidli jiena xeba kont nifranka jgħidlek minn missierek, hemmhekk ninduna l-mortem, ngħidu. U xorta kont immur, kont naħbila. Kont immur, kont naħbila, ma kont ċatt nagħmel sewwa, ma ġietni tajba u mhux bħal tfal oħra, ġifieri. Kien hemm diversi tfal mill-mellieħa li weġġgħu, ġifieri naf dak wieħed għadu blomor illum. Kienu sibu waħda, rabtuha ġo morsa u kienu tawwa xeba mazza u qatatlu s-swoba ta' jdejh, imtanaħa, id tal-oħra u għamitu mit-tnejn. Ġifieri weġġgħu ħafna tfal, ġifieri, u anke nies. Sintenta wara l-gwerra ġifieri mhux tort, ġifieri traskuraġni li ħallew dawn l-affarijiet. Biss meta kienu jagħmlu l-manuvri l-Ingliżi, l-evoluzzjon kienu kun ħaj. Ġifieri meta jagħmluh bejniethom raġel ma' raġel iva. Imma kienu jagħmlu ħafna manuvri munizzjon ħaj, ġifieri kienet komuni li ssib dawn l-affarijiet u kien hemm min imur ifittixhom għal raġunijiet li qedtilkom ukoll ġifieri. Okej. Dawk l-iskradex li għadek illum jiġu f'saqajk, inti taħdem ir-raba. Dak skartox tat-tieni gwerra dinjija. Tara ħafna minnhom dawk, ġifieri. Kif? Tar-ram. Ram. U dak kien munizzjon ħajja kien tindunaw mhux imbjank, ġifieri l-imbjank ikun magħluq jisu bil-pizzi. Dak kien skartox ta' bullet, ġifieri dak ġisparat munizzjon ħaj. Dak fir-raba li kellu nagħmlu ma kienx jgħid fiż-żona tal-training militari. Ġifieri huma kienu jisbu kważi kullum kien. U jkollok titlaq kont. Ġifieri ma kellekx għażla oħra. Okay. Issa, il-postijiet, dawn l-aktar importanti li ħan insewhom dawn. Mela dawn min kien jafhom. Naturalment il-bidwi, is-sajjied u l-kaċċatur. Illum il-ġurnata, jekk tistaqsi tfal tal-lum x'huma postijiet, mhux ħajdu lesgu. U jien nafhom koinċidenza għax ifrekwejtajt il-post. Konna niżlu nistadu, kont imur kaċċa magħhom, u kont ukoll f'dak l-irdum, kont ninżel naħdem ir-raba għax meta l-antenati tagħna kibru, bdejna naħdmuh, konna naqtaw it-tim minn hemm, ġifieri esperjenzajt ukoll.
il-qtuħ tat-tin u tqaddit tat-tin. Naturalment illum m'għadu jaħdmu ħadd, ġifieri llum żdingat, hija ħasra, għax hemmhekk hemm għalkemm tasbu li xirdum, hemmhekk kollu kien jaħdem, hemmhekk minn fuq s'isfel kien kollu dwieri barra s-siġar tat-tin. U t-tin kienu kollhom biżejjed għaddu jbiegħu kienu. Għax kienu jagħmlu, meta jibda t-tin kien ġib naqra prezz tajjeb. Allura kienu jieħduh il-pitkalija jew tuħ il-venditur. Meta jibda niżel prezz tiegħu kienu jaqbdu jqadduh. U għax kienu jużaw. Mhux deżerta ta' bħalma nafuh illum ta'. Kienu jiklu bih. Kien fih sort ta' sokkor bil-ħobs u anke kienu jitmgħu il-klib tagħhom. Dak id-minn ma kienx hawn ikel tarċli jew xi naqmel estra u ma kienx ikollu. U hu kien jikollha jinġri l-kilta mal-ħobs ġifieri. Ġifieri hija tajba ħafna mal-ħobs, tikollha dak id-minn ma kellhom ċans l-oħra. Għax jiena niftakar. Naqbad nidħak. Taqbad di nostalġija u nidħak meta millux morna agriturizmu ġas għallija. U ġabunna l-ikel ġol pal tal-bajtar. Mux rajtu jiena bajt iċċassat lejh. Għallu li qed titqazzu jew. Għettina qed niftakar u qed nuħu biex il-nanna tiegħek hemm kienet brava. Għallu li għala. Tilhom dik 40 sena li taqtatni l-ikel ġo fija jiena. Għettila kemm kienet avvanzata għanna tijiet għall-agriturizmu. Kienu sibu bħala tal-bajta naqra t-tawwal. U konna niklu ġafija timsaħa naqra kollha forda għalek u l-ħadd ma kien jaqbdu virus u kulħadd kien b'saħħtu kien iftħu naqra botton ta' żejt jew xi ħaġa kulħadd biżżabbux u kulħadd tibillem jisek għandek xi platt tal-fidda. Imma llum salli qegħdin jippreżentaw lit-turisti. Kien konna avvanzata qabel aħna. Imma biex tara ġifieri inti l-faqar li kien hemm, inkredibbli, jien iftakartu l-faqar ta' jien iftakar in-nanniet pereżempju qasrix ma kellhom. Jew ġew l-bir kienu jdendluh il-ħalib, kellhom bir, u kienu jaqbdu l-kaċċa jew kollhom xi ħaġa għal shelter. Kellhom shelter kienu ħafru huma, kienu kien hemm mumdita biżżejjed, u ħadd ma kien imut, u ħadd ma kien jaqbdu food poisoning, u llum kulħadd bniedem inbidel, m'għadux b'saħħtu bħalma kien ġifieri. Ejja ħanaddu għall-ismijiet. Qed naħseb il-ħin qed igerrib m'aħniex ħalli spiċċaw il-presentation. Mela, l-ismijiet kienu sempliċi ħafna. Mela, fejn inti għandek il-ħajt tal-qasma, pereżempju, għax naturalment kien hemm ħajt li juri qata minn oħra. Mela, għandek tal-merilla, għax kienet blata, dawk blajjet qed ngħidu aħna, li kienet tħobb bit il-merilla ġofija. Ta' sokki twil, kien hemm siġra kellha sokki twil, il-kalanka, issa kalanka fil-kliem tal-agrikoltura, kalanka hija l-embut. L-embut ġol blat, moti bil-ħamrija. Mela, meta ġieli taraw kunu għaddejjin u taraw x'imkien kombinazzjoni qegħdin qattaħ biex jibnuh. U tara inti il-ħamrija nieżla hekk. Dik tissejjaħ kalanka. Kif? Le, kalanka hija waqa ġol blat. Issa inti hemmhekk ġifieri hemmhekk hemm mirdum u huwa waqa f'salt. Għalhekk jgħidu kalanka. Issa dik kalanka wkoll aħna ngħidulha. Meta inti jkollok ix-xara, tħawwel siġra, tara dik is-siġra kif kibret ġo xejn, kull kellek tagħmel cross section tagħha dik il-blat, inti ħajkollok dak il-lembut li ġieli jibqa' li jeżel mitpied dak. Darba kien hemm każ li n-nannu u l-ħutu indunaw li kien hemm dielja partikolari kibret ħafna. U ddeċidew li jagħmlu spier hemmhekk għall-ilma. U sibu l-ilma kienu, ġifieri id-dielja kienet minn fuq s'isfel, kien hemm xaq u beqgħet nieżla ġifieri diskanta. Kif? Niżlet l-ilma qasmet il-blat u niżlet. Ġifieri eżatt. Tal-imdawra, għax naturalment kien hemm siġra bil-ħajt imdawwar tat-tursin, għax kien ikber tursin irbir taħt is-siġra. Tajjeb, il-morra hija kien hemm lewża kbira illi kienet morra. Allura kienu jirreferu għalija l-morra. It-tkieken tal-barkun, mela dikkiena nafu x'inhi dikkiena? Dikkiena hija waqa' meta għandek xifer inti. Popaj Village jekk morru taraw għamlu biċċa bil-fens. Hemm xifer u waqqa l-iktar mill-komplement tax-xifer. Tkun qatet il-blat u weqgħed dik jgħidu d-dikkiena. Kif? Dika tista' jieħdu dikkiena. Le, il-barku għall-laqam. Issa, ma tabdet il-presentation jettilkom, hemm il-minżel tal-barkun, illum jisibuh il-minżel tal-barkun, dak kien il-minżel tad-delli. Imma li ġara
dak il-minżel kien ta' beċċuna, dak li miet. U ħadu tal-barkun. Allora bdiet tistejjaħ tal-barkun. Issa, fit-tieni gwerra dinija, meta qabel tieni gwerra dinija, meta l-Ingliżi kienu xtraw iċ-ċens biex jużawh għal skopijiet militari, il-kuġin ta' missieri trilkom kien ħa 1400 lira Maltin. Allura kien jista' bena minżel għalih. Kien privat tiegħu. Issa fi żmien il-gwerra dak waqgħuhom kienu. Minżel, huwa ġej mill-kelma tinżel, taraġ. Taraġ minżel. Minżel il-kantilena. Taraġ ma minżel li fl-ardi jada. Taraġ minżel li tad-dar tiegħi, ma jien nissuspetta li fil-kantilena juża fis-sens doppju għax minżel li serġina blotti tiegħha kull niżla. Kull skal, kull niżla. Issa l-minżel kienu kun tal-immod, illi jkun bħalma isu forma tal-niżla kien. Tajjeb kien ikun twil ħafna u skont min jibnieh. Issa ma naftilu ħanejt il-għaliex, għax pereżempju fil-gwerra kienu waqqawhom dawk minħabba skopijiet militari, għax huma kienu qegħdin jibżu l issir invażjoni biex kemm jista' jkun ma jħallux aċċess minn fejn jitilgħu. U hemmhekk kien hemm il-minżel tad-Delli lil-lum mejdru tal-Barkun, kien hemm il-minżel ta' Xmum u l-fuq iżjed x'indinaw il-pjanti l-oħra kien hemm il-minżel tal-ħabel jgħidulu għax kien hemm biċċa ħabel kont iddendel miegħu titla' l-aħħar biċċa minnu u kien hemm il-minżel il-magħluq. Li dak kollha waqqawhom kienu l-Ingliżi u mbagħad xi għaddiet il-gwerra kienu ħarġu tender biex jerġgħu jibnuhom. U il-buffon dak kien bennejt tas-sejjeħ u tefat tender biex joħodha. U lilu tawħ it-tender tal-minżel tal-Barkun. U l-minżel li l-benow bneħ ħadd ieħor. Allora il-minżel li benow il-buffon kien tal-imod illi il-Barkun kien jinżel bil-ħmara, bil-kanettun. Tant kemm kien qiegħed magħmul pulit u l-ieħor għamlu kull terġa' ġifieri ħadu irħas minnu u ġidu s-sosaw u kellu fuq tender. U miskint għandna bieħ, min jaf kemm irranġajnieh kien kull sena konna nirranġawh. Għax daqqa ta' ġebla daqqek. U konna nirranġaw kull sena. Illum il-ġurnata fimni ma tantx qiegħed fi stat tajjeb. Ġifieri għax nisa m'għadhomx jiffrekwentaw għalhekk qedtilkom jiena kultant ma tinti tipprova tipproteġi li jkun hemm iktar ar. Illum irdu ma tinżilx, la taf fejn huma l-passaġġi. Il-ħitan li waqgħu ma tellogħhom ħadd. Ġifieri qabel jien niftakar kien hemm il-passaġġi kont investi titla' fuq il-ħitan bħala passaġġi u llum ma qastaffejniet. Ġifieri post bħal dak u nindukrawh għandek agroturiżmu eċċellenti. Ma għaxi raġuni, jew maħba finanzi, jew maqbra ta' skuraġni, jew ma nafx jiena, ma nistax taqbad tgħid. Imma li naf żguru li meta mietu x-xjuħ tagħna, hemmhekk spiċċa kollox. Spiċċa kollox. Mela, il-blata tal-fniek, mela hemmhekk kien hemm blata. Kienet isa bħal meta Manuel Island. Naqra maqtuha u kienu jagħmlu fallakka ta' flowni insomma kienu jgħaddu u kienu jitilqu l-fniek fuqha, kienu jrabbu l-fniek. L-fniek ma kinux jistgħu. Imma li ġara ma tantx gawdew għas-sistema għax il-fenek salvaġġ kapaċi jitla'. Beda jitla' fenek is-salvaġġ ir-raġel. Jammar il-fenket u mbagħad il-friħ tiegħu kienu kapaċi bħal missier ma kienu jaqbżulu. U spiċċaw ma bawx jarabbuhom, ġifieri in-natura hija natura. In-natura hija natura ma tistax tilab magħha. U kienu jitfgħu il-flik Mansi, dak iż-żmien Mansi kienu ta' xiber, ma kenniex il-flik li għandna llum. Kienu qrib ta' slavaġ, ma kinux slavaġ daqshom. Imma tiskanta, fimli ġifieri tħalltu u ġew bħalhom u spiċċaw. Xorta. Anke fimli fejnek ma tagħmilx differenza, fejnek ma tagħmilx differenza. Bħal mu kelb u brid kelb. Kif? Ifimni waħda, fil-magħluq diffiċli ħafna. Le, fil-magħluq diffiċli ħafna, mhux annimal mhux kapaċi jifimni. Ħanejlek ġieli. Skont xi kollok, ġifieri naf min jien farmers li kellhom il-fnik tagħhom u daħlulhom il-fnik slavaġ, ġifieri ma tistax tgħid. Imma fuq barra żgur ħajamlu għadik ġifieri, dak l-istin tiegħu. U bdew jiddubjaw għaliex qegħdin il-fnik miflok jiżdiedu jonqsu. U mbagħad indinaw is-sistema x'kien ġara. U mbagħad kienu bħal speċi wafqu. Mela, it-tjieken tal-Barkun tajjeb. Dil-gurgru, dik. Skur, mela, u għada l-lum s-sir kaċarnik, ġifieri.
Issa dik iż-żmien il-kaċċa flik kienet issir is-sena kollha ma kienx hemm season. Kullum kien kienet issir. U kif? Naħata anke bejk, Ah. tarom, jiġu perke. Dak iż-żmien kienu jikkaċċaw anke fix-xitwa, ġifieri fi żmien il-bejtiet u kienu jaqsuha, mellum bis-season ġifieri llum il-Marti kiddhom hemm mbagħad għax għandek il-VHD u għandek il-Maxim, ma il-VHD l-aktar li qiegħda tkiddhom. Biss kienu jikkaċċaw ġifieri biċċa laħam minn hekk kienu jikluha, kaċċa ma kellhomx biex, ma kienx hemm flus. U ħaġa oħra biex takkusta l-iskartoċ. Ġifieri ħafna minn nies mill-Melliħa kienu marru ingaġġaw mal-Ingliżi xjuħ biex ikunu bħal wardens kienu bil-lejl. Kienu jitolhom dok bis-center u jitolhom l-iskartoċ. Jew kien jispara xi vela kien jikdeb xi gidba jispara xi aeroplan, ġifieri kien hemm immur għal dik ir-raġuni ma kellhom biex jiskratex. Ġifieri u l-iskratex kienu jikkargaw huma stess. Ġifieri jaqbad il-qadim kien hemm is-sistema kif inhi. Issa il-gurgru għandu ma nafx hemm xi kelma jiena smajt li hemm xi kelma bl-isqalli li tfisser gergur ta' ilma. Gurgur u gergur. Li hemm żgur li fil-post tal-gurgru jiġi l-ilma taħt l-art u hemm post ieħor in-naħa taċ-ċirkewwa. Li jiġi l-ilma taħt l-art u jgħidu l-gurgruwa wkoll. Issa hemm xi kelma Maltija antika. Le, il-kurjuża hi li t-tnejn hemm element tal-ilma taħt l-art, ġifieri mhux qed ngħidu ilma li hemm blata toqba tinżel ġo fih u ssib l-ilma qiegħed hemmhekk il-ilma ġieri li jkun għadira. Xi ħadd tagħmel xi riċerka m'iniex ċert fuqha li hemm xi kelma mill-isqalli. U naturalment il-Malti mdawru huwa bħalma dawwarna ċikċivogo pereżempju. M'għandekx idea. Forsi ġejja mill-kelma gergeri ma nafx. Gergir ta' ilma, igelgel. Mela, it-tkieken tal-barku, ras it-tkieken u l-ħarq tal-barku. Il-ħarq huwa dak il-xaq tal-blat meta isir terremot jinqasam dak ix-xaq li l-blat ma jaqax imma jibqa' dak ix-xaq hemm. Fold. Le mhux fold, le. Ħarq propju bla jħarraq lil ma jħarraq. Ma dak ħarq ġol blat. Aħna nużaw kif? Eżatt, hija. Ħarra, il-kelma. Il-gandot, tisu speċi ta' gandot li jkun jibqa' sejjer s'isfer. Ġifieri hemm post bejn Ankerbej u l-qammieħ jgħidu l-irdum l-ikraħ. L-inżul tiegħu minn hekk hemm ħarq kif inhu u tinżel minn bejniet, u ġieli nżelt minnu jiena. Ġifieri tinżel lażat, taqqa tinżel tiddendel u daqqa titfada, imma tkun tinżel sewwa. Ejja, eżatt. Għax il-ħar huwa il-mezz minn fejn jitla l-fenek bil-lejl. Allura huma li jagħmlu ġielu kont fija l-biċċa xogħol. Immorru fis-satin ta' filgħodu jew tlieta ta' filgħodu, iduru d-dawra kollha, ġifieri mhux ħadd tmur għad-dritta, tinżel minn parti, tinżel minn naħa tal-irdum minn isfel, titla' biex inti tiġi jekk kemm il-fenek ħajġi quddiemek mhux ħajażżarda jiġi fejk u jitfa' jitfgħu x-xibka fuq l-ħruq. Biex il-fenek xi jiġi biex jidħol jeħeġġa x-xibka. Eżatt. Xibka, kien ikollhom xibka tal-qanneb, kienet tkun xi purzinu nofs il-kaxxa tagħha. U mbagħad filgħodu xi jisbaħ biċċa minn hemm il-flik jippruvaw jidħlu u jeħlu ġa x-xibka. U jitilqu l-klieb u jmorru jiġi naturalment minn fejn ġew jsib is-sikka ma' wiċċu. Illum nuqqas tista' tagħmel dik bil-liġi. Ma tistax. Imma qabel kienet issir ġifieri. U titqis li qabel id-dlam kien dlam mhux bħallhom, għax illum hekk tmur għandek id-dieta dwar l-ewwel tara dak iż-żmien jgħidulek ma' xifer kienu jimxu mbajja ġifieri,
Ma kienux jafu fejn u tarf ta' xifer. Ġifieri kien perikolus. Mela, il-blata tal-ilma, naturalment għax ġej l-ilma taħta, il-blata l-bajda, għax bajdanija, u ras it-kieka. Ras it-kieka għax inti qiegħed kif frex mid-dikkien aħna qedna d-dikkien hija folt. Xifer nwaqqa. X'in jiġi fit-tarf tagħha, kien jgħidu ras id-dikkiena. Kif? Għax il-tokkien, li jgħid il-tokkien, kif qed jgħid Ġusi, għax tiġi forma ta' bank. Allura tiġi. Eżatt, isa tarġa tiġi, eżatt, iva. Sinagoga, tokkiena, li ssib fi knies antiki mal-ħajt. Tallim xi ħaġa l-lum, ma konx nafa dik, għadha, tajjeb. Biċċa mill-irdum jinżel, dik tiġi sa bank li toqgħod bil-qeda fuq fil-kobor biex niftehmu. Għalhekk dikieken u tokkiena. Ajjeb. Mela, l-iskolta, da bejni naħseb, ejja. Dawar l għadda plis. Issa għak jiġi il-ras ras il-waħx jgħidulu, għawek. Issa, il-blat ta' d-dut, id-daħla ta' d-delli, ħamlija, dar il-ħmar, Borx Franġisk, għax kien ta' Franġisk, hemmhekk il-maqsuma oħra, il-blata tal-Gawija, tal-ġebliet. Dok kollha laqmijiet l-għolja ta' Lawrenz, ir-Raff, ta' Ġurdinu, irħaq l-Iswed, il-Kalanka tal-Majjesa. Daw kollha ġbartom int? Iva. Saqsejt, ifhimni, biċċa kont nafhom, oħrajn saqsejthom. Il-bandla, per esempio, il-bandla ma konx nafa, għalli li t-siju ġifiri ħatta s-sewda, s-sarga l-blata tas-sufri. Blata tas-sufri, dik kienet blata, naturalment fej kienu nasib bil-Maltem kienu ħafna sufri fuq għalaw jelek tat-tina, tiksira tan-nassi, għax kienu jagħmlu jaħżnu n-nassi. Tiksira hija, aħna, tiksira hija post fejn jgħix il-fenek. Ġifieri inti tissemmi bħal bejt tal-fenek tiksira kbira jgħidu la tkun tiksira ġejja miksur, blatt miksur infarrak, naturalment kienu kun fija speċi ta' ar. U kienu sajjida kienu jaħdmu n-nassi tagħhom hemmhekk għax-xitwa. Allura kienu l-qawwila tan-nassi. Il-marġa, il-wiet l-aħmar, naturalment għax kien aħmar. Tal-marrex. Issa ħaġa oħra illi kont nafa, ma kontx nafa, sirt nafa issa milix. Illi naħet għan tuffiħa, bajt għan tuffiħa. Fuq il-lemin tagħha, l-Ingliżi fi żmien il-gwerra kellhom speċi ta' dokkjar żgħir hemmhekk. Kienu jsewwu l-barġis hemmhekk iż-żgħar. Kienet qiegħda ġew l-blat. Ġifieri dik xi ħaġa li kienet mistura hemmhekk, ġifieri ma kontx nafa, sirt nafa dan l-aħħar kemm inni ġifieri nipprova nsib l-ismijiet u hekk. Dawa nara, please. Naturalment issa hawnhekk għandek il-kamp tal-tuffih inti. Il-ġibjun, għax hemm l-ilma, dak il-ġibjun, dak l-ilma tiegħu jintila mill-irdum. Għandek l-ilma ġej minn fuq tax-xifer, tawħ il-pendil ġifieri għax il-ġibjun għamluh baxx aktar u nexxielhom kienu jgħidu itellaw l-ilma mill-mixxif ma tellaw xejn. L-ilma imur by gravity. U l-lum m'għadhomx jużaw l-ilma, għassibu li mhumiex qabel kien jintuża għal kif? Le, qabel kien jużaw għall-użu tal-kamp, ta' tuffiħa ma kien mill-militar. Illum qed jużaw ħadd, ġifieri jaħduh il-bdew għallum. U l-binżel naturalment, tal-qija u l-qoxra. Dok huma l-ismijiet illi jifhimni jekk mhux ħajbqgħu jinżlu n-nies hemm-mistel, jintasew. Jintasew. Dawn waħda, please. All right. Dik l-aħħar. Mela, minn is-salam issa mhux ħanqata' ngħid stampi, ġarħu ma ġarax. Mela, ir-raba kif niftakru jiena hemmhekk ġifieri jiena la niftakar il-manuvri niftakarhom sewwa. Niftakarhom sewwa kien dejjem ġejn is-soldati, nannu jgergi kien ikollu xi ħammiela basar kienu jgħaddulu minn ġofija. L-ewwel darba. U episod jisbieħ li
darba minnhom niftakar kelli forsi xi snin kienu ħaduni magħhom għal kellhom kelb tal-fenek biex imorru jippruvaw fix-xitwa tal-kelb tal-fenek. U magħhom kol kienu xi ħamsa kollha adulti missieri jippruvaw kienu jmorru bil-lejl. Kienu ma kienu jippruvaw ħaxew il-kelb naturalment kien irkun trixhom, irid ikun jisma' u irid ikun jara sewwa. U meta jaqla l-fenek allura irid tiġi wara l-fenek dik l-lajta jgħidu l-kurriera, lajta, u naturalment wassal il-fenek ġol-bejta tiegħu allura jkun fenek kelb tajjeb. U niftakar aħna ġejjin lura, niftakar bejn nisimgħu l-passi konna ġejjin, it-triq tat-tobna. Kif tajna t-tela ta' Nżnuber? Tafu fejn ngħidilkom? Mela, il-Knisja Manikata nżilna n-nizla. Hemm dak l-akwadott u tlajna t-tela u bdejna naqbdu triq għal-mellija, hemm triq għadha dejqa sal-lum. U bdejna nisimgħu l-passi. U naraw ġiex linji soldati kollha bil-misbuwejn u niftakar it-siju ta' missieri għalli jaħfirlu għallhom friends dan, minna li ħadhom fi żmien tal-gwerra. U ma kienx friends għax bdew jitku da dik is-serjetà. Imma dik kienet ġifieri kienet ta' kuljum, tant kienu frekwenti dawn l-affarijiet illi ġew jisom l-ordina ġurnata, ma ngħidlek ta' kienu jħallu ċokkolata u kienu kollhom bottijiet bil-gallettini. Kif? U kienu ħallu ħafna affarijiet ġifieri, għall-Amerikana ma kienx iħallu ta'. L-Amerikana kien jiftħu l-bottu jarmuh. Meta kienu jiġu huma. Riskant iva, mifilni minn ġes mill-ieħor, veru. Imma l-Ingliżi kienu jħallu ħafna ġifieri warajhom u anke kienu jkunu hemm għaddejjin kien jaraw tifel, kienu jtub pakket gallettini jew bottijiet kienu ta' gallettini kienu ħodor u kont tiftaħhom insomma u kellu xogħol bottijiet kien. Ma jien niftakar ix-xarra ħamra wkoll. Kien iż-żmien beda l-raba beda jintelaq. Beda jintelaq ħafna ġifieri jiena meta bdejt ninżel jien in-nannu pereżempju minn aħna n-naħa ta' missieri kellhom mit-tomna raba bejniethom maqsuma bejn ħamsa kienet. Naqriet kellu kien għadu jaħdem. Kienu kollha ġuventu u l-ewwel biċċa raba li ħdimt jiena kienet rokna taw. U kont isni kelli l-Hastings, naturalment il-ħaxix kien jaqlawħu l-nannu meta ma kunx hemm jien minn għalija qed nagħmel il-bravuri. Għax nħares tarna ngħidu kemm għandek ħaxix ngħidu ma kien jitbissem jitkellem xejn. U min jaf kemm qalaħħu li l-ħaxix. U mbagħad naturalment tibda tikber, n-nannu bad ma baqax jinżel, missier ma kienx dilettant tar-raba. U tibda dejjem tgħid ħa naħdem dik u naħdem dik u mbagħad bdew jixjieħu kien hemm il-kuġin ta' missieri wara iswed u 60 għalli ġew għalek tittaħdmu jew mhux se naħdmu iżjed. Għalli xi ħanuħu l-pensjoni issa għalli ma nistax ikolli raba fuq jew. Kien baqa' jiġi ta' għax baqa' sa qabel miet jiġi miegħi, kien dilettant ħafna. U ħdimt il-qata tiegħu wkoll. U mbagħad bdew jixjieħu l-oħrajn u bdew jgħidu l-ismek tridu ħudu u spiċċa ħdimtu kollu jiena. Illum għandi mit-tomna sa daħal it-tifel għax jien issa bdejt innaqqas mill-ispidu kollu. Ħana laq 60 tal-waqt ġifieri. Imma dimet li nibqa' b'saħħti ġifieri jiena ħanibqa' nieħu ħsiebu, nieħu pjaċir naħdem fih. Hija raba għalija huwa xi ħaġa li serraħ lil menti ħafna, bit-tertulu kollu li fih ġifieri, imma fih sodisfazzjon tiegħu. L-episodju tax-xarra ħamra tal-golf course, jekk tridu forsi jidħol ħin. Nitkellmu xi ħaġa fuqha, jekk tridu. Kif? Forsi niftħu naqra d-diskussjoni. All right, mela. Għandik ta' mistoqsija waħda sama, però importanti li aħna n-nies tal-jeda tajba, sewa ngħidla xi waħda xulxin. Inti tidher li tidħol għall-computer u għandek internet, hemm website li jisimha miklem.com. Okay. U fuqha reċentement qed jidhru artikli illi jimxu pass ma' ta' Malta sewa u l-ġewwieni biex jagħtu l-ismijiet tal-postijiet miktuba minn Alex Camilleri. Id-dawk in-naħat diġà qegħdin pubblikati hemmhekk fil-miklem.com fittixhom daqsxejn ġifieri u ara x'tikkoreġilu u x'iżżid sewa. U nista' jekk trid anke nlaqqak ma' min qiegħed jiġbor dat-tarif. Dawk tiegħek nistgħu nippubblikawhom fl-Imnara. L-Imnara hija l-perjodu tal-folklor, ġifieri niftehmu jiena u inti jekk tridu nippubblikawhom nagħmlu anki xi kummenti lingwistiċi fuq dan. Jien nixtieq insaqsik din. Aħna nafu x'inhi xara, sewa. Fid-dizzjonarji hemm il-kelma mitlufa. Aħna tar-raħal nafuha wkoll, ma se tintilef. Il-kelma moxa.
Issa moxa qed ngħidilek bl-istandard jiena, sewa ġifieri n-naħa tiegħek dak muxa jgħidula l-muxa. Inti aħseb titek jogħġbok, inti tista' tini definizzjoni inti x'taħseb li muxa imqabbla ma' xara, pereżempju, hemm kliem ieħor għand mistoqsijiet oħra, ma ħana naraw nistgħu Mela, tiġi xi ħaġa? sabsaħajna kien moxa hija raba li ma jistaqix. Rabba ma jistaqix jiġifieri, ma Kif? ma jistaqix Raba jiġifieri. moxa, raba moxa. Dak tgħid taħdem il-bali, sewa, ġifieri Sawa dik raġun. Moxa, ma moxa. il-muxa. Tinsix il-moxa l-istandard fiex kienna xi kultant. M'hemm xajn fiha sewa, tinkiteb MO XA. Imma n-niesi il-muxa jgħidu kieku mhux moxa, ma tafx. Laqas il-kelma ġmiem, pereżempju, ma. Ġimiem iwa. Ġimiem huwa raba li ma nħadimx. Ekku. Raba li ma nħadimx, raba ġimiem. Ekku, pereżempju, milux daret video hawnhekk fuq xi ħadd li qed għadu jaħdem is-salini għawdex iż-żebbux li jmar sal-forni samma. U qed jirrakkonta li speċi dak kienu taħatnu ta' missier il-mara. U kien rama kollox, rama l-kamra, somma għamilhom u ma kellu ħadd minnu li jidu li jista' jkompli jaħdem imma ġida r-raġel tat-tifla. U qal kien jgħidli il-kunjatu kelli tħellix ġmiem dik, ġifieri għandek kollox hemm, għandek l-affarijiet ġifieri tħallix mhux maħduma. Sewa, mela l-ġmiem huwa dak il-tip ta' art. Sewa li jista' jinħadem imma ma jinħadimx. Ġifieri x'għax jgħidu makkja, sewa pereżempju jew dawn l-ismijiet nistgħu nirbħuhom ukoll. Għax ħassra li ma nafux moxa, pereżempju llum, sewa. Issa, qed isir ħafna ħsara ukoll. Moxa jieri smajta ta' Ija, ma jiena nistaġeb li inti ma tużajiex, imma t-tifsira sewwa tagħha hija tikka mitlufa. Pereżempju, hija rukaza li ma jħallux tiżbor il-ħarrub, pereżempju, dak rukaza. Sewa ġifieri il-ħarrub qed jagħmlu ħafna ħsara meta ma jimsux, mhux ma tqaċċ taċċa tis-siġra, ma tisborix. Dak mimlija safar, la safar jieklu l-olliq, jaħraw, sewa jisfel l-olliq jinbet taħt u jintalab l-olliq. Dak tifga, dak trid natfu sewa. Mill-iżbalja tisiru. Ġifieri anke jista' rida tajba qed jagħmlu ħafna żbalji wkoll. Qabel kien hemm nisma' l-oħru u l-nanti kien jgħidu meta kien hawn il-merħliet tal-orliq kienu jikluh għadejn Mela. Mela. Bejt kien nadif meta kien hawn huma kienu jinżlu Mela. U għaddejna qattaw saqajna waqt. Kienu jikkontrollaw. Hemm l-irdum id-delli, sewa, aħna f'post ieħor ta' Malta hemm ix-xemxija, sewa. Ix-xemxija Pariġġa kien hemm id-dellija wkoll għax ix-xemxija hija l-wilġa x-xemxija u l-oħra kemm il-wilġa d-dellija. Ġifieri dawilla. Inti l-kelma marġa għattu żajta, pereżempju, marġa. Il-marġa hemm fil-post hemmhekk hemm il-witt tal-marġa. Marġa ma nafx x'inhi. Marġa propja hija marx. Sewa, ġifieri post fejn joqgħod l-ilma. Marġa, hekk prop tfisser, sewa. Ma il-bur huwa wkoll, bur huwa post fejn jistadar fix-xitwa. Allura jintela bil-ħamrija speċi, jkun hemm ħafna ħaxix u tista' tmur tira l-bejjem, imma inti ma dak ma jsirx raba għax inkella fix-xitwa tiġi u jareqlek kollox. Imma dak iż-żmien ta' kien xew mezzi, kien ikun bur tajjeb biex tira u r-raj kien bżonn jusu wkoll. Grazzi. Ħaġa oħra li forsi qabdet li mettiex, ir-raġuni għaliex jgħidulu x-xara ħamra l-post. Bħalma qed qabel kien jinżabar, il-ħatab kien jinżabar, kien jinġabar għal-forn. Allura il-blat kien jidher aktar milli jidher illum, għax illum għandek is-sata li din jagħtuha. Issa bħal mettilkom fil-bidu, kull toqba li kien hemm kienu jaħdmuha u l-ħamrija ħamranija ħafna hemmhekk. Issa hemmhekk kienu jiżlu bil-meħriet. Ġifieri tgħidu aħna r-raħħal kien jiġborlok qabel kull dar kellha moża jew tnejn. Allura r-raħħal kien jiġi żmien dawn hawn it-tagħmir kien jiġbor il-mos u naxta kulħadd, kien jgħaddi fil-għodu, kulħadd jiftaħ il-bieba u kulħadd joħroġ il-mos u nax u tiskanta u mawġi allura il-mos u nax kulħadd kien imur ġoddar tiegħu. Ħadd ma kien jitlef għat-triq, ġifieri jgħaddi ir-raħħal u l-ħlas tiegħu kien ikun il-ħalib tal-ġurnata. Naturalment fil-għodu qabel titlaq kienet kemm jista' jkun tlaqqat il-ħalib li jkun hemm ġifieri u mbagħad kien jgwadan jinqara fil-għaxija. U fix-xitwa kienu jgħaddu tgħaddi l-merħla. U fil-ħarifa kienu jgħaddu l-ħalib tal-ġurnata. Naturalment fil-ħodu qabel titlaq kienet kemm jista' jkun tlaqqat il-ħalib li jkun hemm ġifieri u mbagħad kien jgwadan jinqara fil-għaxija.
U xini kienu ċabsu saqajjom bil-ħamrija u jgħaddu minn fuq il-blat kien jiġi aħmar. U fuq il-kelma xara l-ħamra ma ssiba fuq l-ebda pjanta. Hemmhekk ix-xara ta' Nżnuber u x-xara tal-Kortin. U dak laqan tal-post, jiġifieri laqas imniżla biss fuq il-pjanta dik, u għalhekk jiena inkwitajt meta pereżempju ħadd pjaċir li sar il-Pak ta' Majissa, li marx il-Pak ta' Majissa, mhux il-Pak ta' xara ħamra. Konna ntuħ isem ħanibqgħu niftakruh. Kemm hu l-bot minn fejn jipprogrammaw il-mina? Ox il-ħida xi ħaġa kemm Kif? hemm xi area jisimha ox il-ħida? No, Nżnuber kif spjegajt li inti. Il-Palma. Il-Palma. Hemm seġġera roundabout hemm kbira. Aha. To the left ġej diagonal lej hemmhekk. Kif stajt nifbek jien, ħatmurra taħt il-razzett tal-Nżnuber ġifieri. U fejn ħadd fiċ-ċumbati propja. Għax għadha taħt l-art tal-baħar. U xek. Imma hemmhekk hemm problema li hemm għandu li art taflija ħafna. Allura bil-makkinarju li ġej, ara kemm se jredu. U hemmhekk ukoll. Hemm ħafna opraturiċi qed jgħaddu bħalissa mort issib Issa l-blat ma nafx xinu, ma nafx. Ewa l-blat mhux sam xejn, mhux sam Mhux sam. xejn. Għax kont mal-arkeoloġi, tal-sibt, Taqbad vina u jibda. Ifimni, fejn għandi rabajjien anke fejn ħarfu l-spjera, l-blat mhux. Dik fija 30 metru. Għandek l-ewwel 60 metru. 60. Kif? Fil-baħar 60 metru. Għajnżlu, Le 60 metru għatafat. Ara, il-ġeoloġi. Fil-baħar għalmenu ma. Ara, fejn għandi l-ispjera jiena, hemm 30 metru font, ġifieri għandek jisu ħanedhom bil-piedi, għandek 60 pied. 60 pied. Infarrak il-blat u l-aħħar 40 pied zonqor. Imma mbagħad taħt turbat tafal. Taħt iż-żonqor. Fejn kien għaddej lil mbagħad. Iż-żonqor ta' taħt, mbagħad għandek it-tafal. Turbat tafal, ġifieri tqattaw. Bil-kazzola tqattaw. Kif? Allura għadġu l-baħar tajjeb ħafna. Iktar minn tafal. Għax il-tafal iżom li jippenetra Fija mill-blat. Għall-ilma. Fil-fatt meta kif kienu jħaffru għal-bijal, jisibu t-tafal, jieħdu r-ruħ, għax dak ma tamillu xejn, ma għandekx dan, għamej, manutenzjoni. Għalli hekk, Ġo, inti oriġinarjament m'intix mill-Melliħa jew mill-Manikata. Le. L-aċċent tiegħek. Mżawwa, hybrid. Meta kont ukoll ħalluqa, xina trabbejt l-ewwel tliet snin għextu mill-Melliħa, ma tinżilna ħalluqa. Allura nistaħluq li jidru għal-Melliħ iġija. Meta nitla l-Melliħ jidru għal-ħalluq iġija. U kandu għabiex meta jidru l-Melliħ iġija, mhux meta l-ħalluq iġija, u kandu hu għalih meta jidru l-ħalluq iġija, in-naħa tal-Melliħa. Mżawwa, skont, naħseb jiena b'mod awtomatiku kont nitkellem mhux mill-Melliħa li taħseb titkellem mod awtomatiku, naħseb l-autopilot, ġifieri naf jiena, meta kont nitkellem ġieli nipprova nitfa' l-aċċent tal-Melliħa ma tinsieħ, jiena ieħor ġifieri taqleb fuq. Ġifieri ċara li kien differenza. Nara ħafna, pereżempju, nies mill-Melliħa stess, li ma nitkellem magħhom nitkellmu mod u mbagħad jitkellmu ma' xi ħadd pereżempju naf. Jaqilbu bħal tal-belt u mbagħad ngħidulhom aħna. Qed ngħidlek bejn il-luqi u. L-luq hemm differenza kbira. Il-luq hemm kaxkar aktar. Il-luq hemm kaxkar aktar kif jitkellmu. Irrid ngħid inti u titkellem. Le ċara li hemm differenza kbira bejniethom ma inti u titkellem speċi tkun konxu tgħid tara jien qed nitkellem. Le, ma nkunx naf. Ma nkunx naf, jiġifieri. Il-luqin bedajt, aħna l-ħliela konna ngħidulhom. Ma bad ħalluqi jew luqi. Ħalluqi. Ħalluqi. Ħalluqi u ħalluqija. Ħalluqija. U ħliela. U min jidhom ħalluqin ukoll, imma naħseb ħliela aktar tinżura jiena. Issa ta' ħalluqa kienu jgħidulhom ta' salsetta.
Għax dok, jimma kon zaħi, il-gazini kollha. Differenza minn postijiet oħra, fuq l-xkafe, fil-bar, barra l-imbejtu, kienu kollu l-adrabu l-obejt, ponta zejt. Għalla, kull fejn ikunu ridi jabdu u jieħdu xobsuna u jiksu, kien f'kull post ġifi, dak għal-melli ħana ftakarata. Ma dak mux korn beef jew kienu jieklu, dak bast mluħa, zebbuċ, kappara, kraffarijiet. Kien jħdu dak it-tersin bejt, ġo ħwienet, melliħa kienu ħafna ħwienet l-lum u kollu. Dawk il-ħwienet tal-ters nejdilom jenu għu marru għamek, għu il-banketta. U jgħidu l-istejjer jitku u jikdubu, insomma jgħidhom minn kollox. Konem. Għandi kemm oħra ta' xejn għandi diffikultà. Daħħal tinqalleb fil-ktieb ta' Pietro Paolo Castagna li kiteb 1860-65 sama. U minnhom semma l-Osfor. L-Osfor hija żerrija. Tingħata xi safa tal-għana u minnhom għal tajba għat-tiġiġ u għal-pin P-I-N-N. Mhux hemmhekk bis-semmija. Jien issa tfisser li tajba l-ħamien. Xi terminu ħamien. Ma pin qatt ma smajta No. Qiegħda fil-dizzjonarju ma għadek l-Osford huwa tajjeb għat-tiġiġ u għal-pin. Pin. Għal-pin. P-I-N-N. La, ma smajta. Dak il-lasafa għal-Osford, għax il-sens, u tajba xidib ta' zaħra, issa tiġiġ semmijom diġa. Allora, il-pin xakta xumma ħamin. Għax għarba kitu għal il-pakka galli u għol, per esempio. Dikna missiri kien għalli li ma kienx huwa l-kulħat, kienu l-lasafa tal-għana, u mux il-sena kolla, għax kienu jgħamew. Tanti għawija, speċjali, ma tandaw ma dettali folkloristiċi. Ma pin. No, pin qatt ma smajta, qatt ma smajta. ċaġa fuq il-xara, s-saħan istaqsi, meta titla il-lukanda li jemmajtu friħa, imbniet reġet milix, u tibqa tira l-fuq, ma xifer, fil-ponta hemm kamra taħt l-art. Kamra taħt l-art. Kamra taħt l-art, imħaffa ġol l-art, tinżel bit-talaċ, imsaqfa bil-konkrit, u għanda tieqa għall-irdum. Ok, fejn hemm il-minżel il-magħluq dik. Dik kienu jużawha, meta kienu jagħmlu manuvri biex jitgħallu l-bandiera, dik il-kamra tal-bandiera kienet. Hemmhekk kienu kien hemm kamra tal-bandiera, hemmhekk u kien hemm kamra tal-bandiera fuq l-irdum tal-barkun ukoll. Ġifieri il-kamra tal-barkun għadha tidher, ġifieri kien hemm l-arbru niftakar imma mbagħad ifhimni kienu marru bis-sadejt. Issa kien hemm ukoll it-tabelli. Mela, fejn kien hemm il-konfini tal-militar, kemm irdum isfer fuq it-kieken. Kien hemm kanni bit-tabelli bl-avviż, ġifieri inti għandek inti jew dieħed żona fejn jintużaw qed titla' bandiera tkun fil-periklu, rescue għalik, eċetera, eċetera. Kien hemm waħda hemmhekk, waħda fil-minżel tal-buffun aktar il-ġewwa u kien hemm oħra fix-xara. Issa wieħed imur hemmhekk jara ishom bħal pillars, ishom bħal kantumma tal-konkos kien biex jaqta' x-xara fejn kienu miżbojin ħomor dawk. Ġifieri llum għadhom hemmhekk, ġifieri u hemm ċipjun ukoll hija fuq, dak qiegħed fuq ras il-waħx. Issa, inti semmejt minnhom ix-xuq fil-blat. Intom jiexi minn wara l-lukanda għal-kamra li semmejt, hemm ħafna xquq. Iva. Fej il-blat għadha fid-għada jaqa' l-isfel, mhux veru. Dawk il-ħruq li nsemmu li semma s-senjur ma semma li kien jagħmlu x-xibka biex jonsbu l-fnik. Issa aħna dik fimni għalina huwa xi ħaġa ġol blat aħna nużawha ħarraq l-ilma ġifieri meta kellek soil erosion hekk isir. Tifhimni ġifieri. Saret ħalq, per eżempju, in-nies meta ma jkunux jafu kemm x'tifisser, jaraw ħarq, ngħidu mela ħalq naħseb jien fuq ħofra jew xaq magħmul oriġinarjament mill-ilma. U l-ilma jħarraq, dik hija l-kelma. Jien jekk taf xi ħaġa fuq il-laqgħa tiegħek stess. Konsensija dik ara fokkartieli.
Mela l-bużdannu tiegħi għaliex li kellu l-art hemmhekk, dak kien l-qam tiegħu kien ta' xifu. Ta' xifu. U l-mara tiegħu kienet minn tal-kiefer. Iż-żejtun kien hemm xifu. Kif? Iż-żejtun kien hemm xifu. Issa xifu, meta wieħed jagħmel 1+1 jgħid xifu wieħed jilgħab bis-sikkina. Inxufek. U n-nannu tiegħi kien għand it-turu, ma kienx juħu xejn illi ma kien jgħidulu minn ta' xifu. U aktar minn tal-kiefer. Dit-tramet kien ma kienx juħu xejn. U din qatt ma qali li ma kien qali li kuċin ta' missierx kienu jaħdmu ħafna flimkien u ma kienx juħu xejn. Allura u kien miżżewweġ, n-nanna kienet minn naħa tal-Basli. Allura kien jippreferi meta jistaqsuh minn ta' minn tgħidulhom minn tal-Basli. U mhux minn ta' xifu, ġifieri kien id-dejqu l-qam, minn id-dejqu l-qam, ċertu l-qam, kien daqd it-tur miskin, u jina li ma dammi differenza. Ma kienx forsi twilu u għax La. Għax xifa taf xi kien xifa. Ma jidilix li kien twili jena, ma fimni, minnaħa tal-antenati tiegħu wkoll. U allura ħadna l-laqam tan-naħa tan-nanna, ġifieri hija xi ħaġa kontradittorja x'aktarx il-laqam tiegħu minnaħa ta' missierek. U bqajna bih ġifieri. Iż-żejtun imma taf tal-bord mill-Bellieħa kien hemm ix-xifu kien magħruf ħafna. Traġedda xi waħda tal-laqgħa tiġri. Anka l-most hemm ix-xifu wkoll, ix-xifu bar. Issa Basli tal-Basli hemm kważi kullum kien, il-Gudi hemm, ir-Rabat hemm. Ngħidlhom li fin fejġej, aħna minnaħa tan-nannu minnaħa Tommi tal-qatih. Ma ma ġi xejn qatih. Minnaħa tagħhom. Meta wasalna aħna imqar lampa u forsi xi żewġ. Ma tal-qatih kienu jgħidu. Ma tal-ġarju. Missieri ta' soldi u tal-mitħna. Ma kellhom mitħna vera, bużnana kienet mitħna dajjem issa. Soldi ma fiex kien jilagħbhom. U n-naħa ta' Tommi ta' fil-flow ta' Geninu. U fil-flow kif ġiet ukoll darba tlek għax kien jilagħbu tal-idejn fil-gażini minnu b'saħħtu li żietu qatt ma kienu jkollhom bużnannu. Għallu inti fil-flow, waqgħu Dejjem taqla fuqha. Dawk il-konti tissemmi f'danijiet tal-gwerra. Il-bajn taħt Sewwa, dika fl-ilma fil-baħar għatem danijiet kontra l-isbark. Toħroġ il-barra dik minn li kurrenti. Hemmhekk ikun imqalleb u tkun qed toqgħod, jinkun fil-mawġu dan titqgħod attent ma' wiċċek. Għax ġieli f'sart wieħed tfetx biċċa ħadida ma' wiċċek. Mustrina, għadhom hemmhekk. Bit-tripiet. Tripiet, eżatt. U mbagħad bil-ħadida ħilġek biex kontra l-isbark biex jaħlu magħha. Hemm il-kurrenti ma mxiex bejn. Hemmhekk hemm kurrenti qawwija ħafna, hemmhekk kien hemm tabella, llum ma nafx nafx imma aħna konna tfal, konna nimxu. Aħna konna drajna sirna ma pjuttost b'saħħitna tfal li konna ġifieri u konna nifirħu għalih il-kurrent. Imma jkun bniedem illi ma jkunx forsi jiflaħ il-kurrent jew jinħasab bih għax tħossu, ġifieri tkun qed toħu. U bil-kurrent hemm il-baħar iħaffer ħofor ġo r-ramel. Allora fil-li tkun qed timxi fil-fsat wieħed taqa' fiha. Issa tkun tinħasat, ifhimni, forsi ma tkunx hawn b'saħħtek ħafna, b'saħħtu ħafna, jiġbdek. Aħna l-istess in-naħa tagħna ħafna iktar baċċel bil-baħar il-wallabsi u l-wiet. Tkun tafu, ħafna li jsir u Għal-bajet għan tuffiħa t-tetti, bajet għan tuffiħa. Jobrom ħafna. Anki Golden Bay, ma xellux. U kol, ma xellu, mekka jobrom u kol. Il-mixquq, Imma naħa l-oħra hemm periklu doppju għax apparti il-korrent u l-jobrom ġieli ssibhom ma' wiċċek. Tkun Fatti dik kienet military bay. Jien niftakar military bay konna mmorru mhux Golden Bay. Wazza waħda minnhom. Mek kif tal-Martinik fejn kien hemm Tal-Martinik, tal-Martinik.
Ma jiena dejjem niftakar ta' tifel military base. Fil-maħ fekk. Issa sejrin nawmu jumkien niftakar 60 sena ilu. Il-kamp ta' tuffiħa jien niftakru għattif ħafna ġifieri, niftakru ġifieri kienu kien hemm ħafna ġieli konna nkunu nidlim pereżempju xara ħamra, mbagħad meta tsiju mhux kien xtara karozza bankart. Kien jisna ħanajlek mbagħad orrajt naħdmu r-rabax u mbagħad kellna għandna biex inġorru l-affarijiet il fuq, kien jisu taxi, kulħadd jgħid lilu. U konna ġieli ninżlu fl-għaxija u konna niltaqgħu mas-soldati kienu jitilgħu il-mellieħa jxorbu minn għand tuffiħa bil-mixi. Kienu jmorru kullum kienu ma, Rovers Return, Komando Bar, kienu jinżlu l-pjazza. U jew konna intallaw pereżempju, xi naħnu niżlellaw konna ntaqgħu magħhom u konna jirrikbuhom. U ma kinux jarfuna ta' bis-sakra kienu kollhom xivirek minn għalek it-siju għamil xi provu jgħidu għaraf tej, u jgħidu li qatt ma rajtek. U mbagħad kienu jispiċċaw, kien hemm għandu fiha kien hemm speċi ta' ħanut, ma kienx xi bar ta' kemm ma kienu beħ kollox dak. Bootsijiet, raincoats, fih, karika il-lemt, li liġi. U kienu kollox jifrix kon il-bejta, u kienu jmorru hemmhekk dak li ma kienx forsu ikollhom biex jixtru l-birra, xuma li kollhom jofqok kienu. U kienu jispiċċaw bid-dejn. U mbagħad kienu jipprożew u marru joħdu xi karika il-lems, jgħidu dawn l-rajt ejwa rajt ipartu kienu. ħaġa sabiħa u kolli meta tal-qoħ l-Ingliżi hemmhekk pereżempju ħallew il-post armat bis-sodot l-kċina armata b'kollox imma sfortunatament tas-sol. Kif? Le, Berks tantu fiha. Biex il-Berks fejn hemm id-Daniż illum, hemmhekk kien Berks militari wkoll. Hemmhekk kienu morru summer camp. Kienu morru summer camp. Issa hemmhekk dik l-episodju li semmejtilkom ta' Lejlet San Giuseppe, hemmhekk dik wieħed mill-ħunnannu kien jismu Tony u kien hemm laqam ġinieri. Imma tant kien jibża. Żmien il-gwerra u qelew ilu ballanor. U kien jintafalek ġewwa ġo-shelter ma kienx joħroġ u dik inqar. Kien hemm ħunnanna għax kienu wassu daxxa għallu ġinieri għallu wejjed minn daqqatit għallu ħallihom bi pladi għal-kamp tajtu fiha mmorru waħluq għallu le għallu wajja għallu ma jħoqdu jiġu attakkaw. U kif marru għamlu attakk. U kif ħareġ minn hemm għallhom il-balal tan-norrajt hemm jien ballar u Marija Santemmin. U insert attakkaw hemm ġifieri kien stess, ġifieri kulħadd kien mifrux xu. U għal baqgħet fil-ballanor mbagħad. Bil-mellieħ ballanwar. Mhux ballanar, ballanwar. Ma kienu jisaqat għalija mbagħad jiżgħu attakki. Ma kien jgħidu kien jibża ħafna, ġifieri kien u n-nannu jgħidu ma tantx kien jibża ħafna. Jgħidu. Kulħadd kien mifrux, jiġifieri kulħadd kien. Kif? Maqtul mal-art. X'inhu? Inti qed meta attakkaw, kulħadd kien mifrux. Le. Fil-kamp. Le, fil-kamp tajtu fiha u marmiju ma ħonnanna biex waħlu l-bieb. U kif waslu għazat ħajabdu waħlu l-bieb. Dak il-min kollox bidej kien ma kellhomx brejżiet tal-dak, bdew l-attakka mill-ewwel. U għak għallu kien li tanġo xeltel, pa' speċi għatma ġaraġi għallu s-sarġajtaw, għallu attakkaw. U attakkaw tlet darbit kienu bħalmettiku fil-ħodru f-stinar fl-għaxija. U dikinar kien waqa Meġer Smith in-naħħalija. Jiġi fejn hemm ir-rasset tal-qasam. Fejn kellu d-dar dimek għalli jaffirlu. Fuq ir-rek tiegħu. Kienu mietu ġiex piloti. Il-kru kien qabeż u kien waqa l-miżjed bil-paraxut, kienu qabduhom priġunieri. U kien waqa dak l-ajruplan hemmhekk fin-1942 minn għalija. Pallum fil-9 ta' April kien sar l-attakk ma' Matakolna. Iju, u ħalluqa fid-9 ta' April kienu werqu għax kien hemm shelter. U kienu għamluh ma ġibju ma ndunawx. U l-ġibjun, il-bombi faqgħu l-ġibjun u għarqu kulħadd kienu. Ma nafx kemm kienu mietu. Fil-fatt, illum tallew fuq Facebook biex ifakruhom fid-9 ta' April kienu wara l-Knisja. Kienu kissru knisja wkoll dikinhar. Kienu għamlu t-taqfimni, kienu ġifieri għamlu ħafna attakki. U l-mellieħa għalkemm kienu l-bot saru diversi attakki, forsi mhumiex marru fin daqshekk bħalma kienu ta' Tisma' tal-Mosta pereżempju. Eżatt. Italjan dokumentat, huma dawn il-ħula u hekk kemm raw. Ejja. Dak il-kop ma nafx kien xi 70 ruħ mietu. Il-mellieħa fimni mhux ma mietux daqskemm mietu bħal-ħallu hawnhekk, imma kien hemm min wiet ukoll. L-aktar li bdew it-Taljani jiġifieri dok mill-loli, jiġifieri jew jaqgħu ġarbija tal-għadira jew lem jew law, imma mbagħad ġew il-Ġermaniżi mbagħad l-istorja nbidlet. Italjani l-istess li
Kellhom smerrija li diskanta ta' Dak nofs Malta, nofs Malta. Ma mbagħad Ġermaniżi le ċerta ħduda kellhom stajtek. Kien jissugraw Ġermaniż ma Italjani jibqgħu fuq U x-xarra ħamra kien waqgħu wkoll kien ajruplantaġġ ġiet Marchetti Taljan. Id-data eżatt ma kien sar attakk fuq għajntu fiha għaw fuq l-għadira u kien waqgħu hemmhekk. U l-pilota kien intilef u kien istabuħ. Ma jafux x-xarra minnu ġifieri. Kien waqgħu x-xarra ħamra dak. Ifimni, ċerti affarijiet nafhom sempliċement mir-rivista li xi ħadd ikun għamel riċerka u jiktibha. Allura tibqa' tirreġistra dak l-affarijiet. U darba minnhom ukoll kien waqgħu wara t-tieni gwerra dinja kien waqgħu xi ajruplan ukoll, kien ajruplan ta' ġlied u l-pilota ma kienu sibuh lanqas. U niftakar il-kuġin ta' missieri kien qal li kienu ħaffru l-ispira dawn. U l-ispira jisgħu fuq nofs leħja kienu ma komplewx. U beqgħet mikxufa. U tex kemm jikkwitaw ġdew jaħsbu li waqa' hemm il-pilot bil-paraxut. Imma mbagħad aktar tard kienu sibuh mejjed irdu. Jiġifieri kienu sibuh mejjed hemmhekk. Kien pilota Amerikan. Ma kien bla ħajja ġifieri. Ma jinkwitaw, mhumiex kienu worrying, nies li għalihom mifhimni li xi ħadd intilef jew xi ħadd li weġġa' kienu nies tar-ruħ. Anke bejniethom hemmhekk niftakarhom jiena ma kienx hemm dik rivalità bejniethom. Il-barb kienu jgħidu tazzija, barba, tazzija, qarib, hekk kienu jitkellmu bejniethom, ġifieri il-salvu tal-barba xmon u salvina tal-barba ġanon. Il-komunità naħseb kienu iżgħar, ferm x'kemm il-jum marlu. Ma il-mod, jiena llum pereżempju, ma ngħidx. Ma kienx hemm taħlit li għawellum bejn komunità oħra. Aħna naħseb jiena bil-bilbu. L-istorja tgħid il-nies mill-Kottoniera wara l-gwerra eżodu. Ejja. Mela n-nies tħaltet iktar saret il-bliet, il-nerħula saru bliet, n-nies saru inqas qrib xulxin biex ngħidlek, n-sita ħajja bidel bix-xogħlijiet bix-xiftijiet u x'nafijiet naħseb jaffettwa l-affarijiet. Jaffettwa kollox, imma l-konċetti li jiena ma tkun żgħir pereżempju. Minn dara ritratti qodma jien nibda nara raħal għadu żgħir għadu daqshekk. Mela bil-fors kulħadd jaf il-kulħadd. Bil-fors, u kien hemm is-sens. Kien hemm is-sens ta' kuntatt. U jiddependu fuq xulxin. Jiddependu fuq xulxin. It-triq. Illum differenti. Niftakar ommi kienet ħaġa tagħha tiġi wara l-biet, il-ġara toħroġ tiġi wara l-biet ukoll, u għadhom ġibni labu it-triq. It-triq għad kienet komunità sħiħa llum, ifhimni. Ġifieri ngħidin, l-affarijiet taħseb il-bidlu mal-mod ta' ħajja tagħna wkoll. Le bidlu tkuru. Anka l-mod, pereżempju, jiena niftakar kemm ħalluqa u kemm il-melliħa, ċavetta fil-bieb. Ma tidħol. Sej. Udħal, taqsi. Jew tiġbed l-ispaka. Jew bl-ispaka. Uħad bil-ħażira u bil-ħażira miftuħa, u l-bib miftuħ fis-sajf. Imma kien hemm sens ta' komunità, b'eżempju, katte jiena fit-tfolita ħalluqa, bħalma tgħidu intom it-tfal kollu jilagħbu l-futbol flimkien, kulħadd jitkellem fuq is-siġġijiet, kolozza għasib parkja taħseb wara kemm kienet għaddejja, hemm differenza kbira. Imma li jirqotni jiena pereżempju nkun nisma' it-sejjiet tiegħu missieri. Mela, Mari tazzija vede verrik, mhux Mari tazzija vede verrik, Salvina tal-Barbaġanol. Ifri inti qed isemmu l-element li qed jiġi minni dak. Illum pereżempju, kuġini, tfal kuġini tiegħi, għas nafhom jiena. Nafhom fuq Facebook, li l-allu kemm kiber, nafu baby. Jifieri għandna ħafna teknoloġija, għandna kollox, nistgħu nitkellmu x'kien irridu, u tajna, letteralment tajna ma' maġurxin. Naħseb jien ukoll il-mod kif ħriġna mill-irħula tagħna. U frixna ma' kull imkien. Mik oħra. Ġifieri, kellhom hekk ekbur il-Mosti u Santa Luċija u ma nafx u daw il-bliet ġodda, sa sitt ġejjin. Imma ħanejlek. M'hemmx il-ħajja komunitarja tarra kif kienet qabel. Imma l-istil tal-ħajja nbidel ta' Kien hemm moviment ta' nies, ġifieri. Speċjalment wara l-gwerra. Li ħarġu mill-tlet tibliet, mod partikolari mill-tlet tibliet. Waqt il-gwerra ħarġu. U mbagħad minn ħareġ ġoġbu barra. Minn ħareġ ġoġbu barra. Bdew jgħixu f'komunitajiet oħra. F'komunità oħra bdew il-Bitlanti baqgħu l-istess. F'komunità oħra żdiedu u kibru. B'influss ta' nies minn diversi fuga u bliet oħra. Mela allura dik l-għaqda li kien hemm qabel. Ma baqgħetx.
Le ma baqax, tajna. Jiena, meta kon żgħir, jien meta kont tifel, meta missieri kien mill-melliem, kien melliħi. Ma kienu tħalluhom. Kun nar taħat, kun ritrok tal-linja, għand nanna l-melliħa. Kun nar taħat. Min jagħmilha dik illum? Jien għandi tfal ġieri indhom xarma narhom. Ma kellhom karozza daw, la kellhom mobile. Imma li jitla fejn ommu l-ħadd nagħmlu ġurnata hemm nitlu fil-għodu. Noqdu komunità u nieklu magħhom ma' kulħadd konu ntaqgħu kulħadd il-kuġini. Ma flax jagħmlu li għadda tal-linja. Veri, kien hemm is-sens tal-imħabba tal-familja, kien hemm dik l-għaqda. U missieri oħra baqajtija l-paga l-ommu. Wara, anka wara iż-żewġ baqajtija, kienet hija ġiex lili fil-ġimgħa. Kien hemm il-faqar, jiġifieri baqa' ma ġiex bil-Malti għax tlaqt issa ma jinteressanix, kien hemm dik is-sens ta' illum inbidlet illum id-dinja, illum kulħadd, illum rabbejtu tifel mal-partner jew iż-żewġ u tiċċempillu inti. Jew x'inti raħ tgħid l-esta tiegħi ġejja xi waħda. Ġifieri, il-ħajja nbidlet totalment. Konnessjoni maħallu għata min jgħid l-rum ġini Dr. Joe Sapiano. Ejva. Kien il-Public Registry, kien il-Likellu. Funeralna ħamis fit-9 Kiena zammurax, konna rispettawna xulxin il-Public Registry. Sapiano, rassaħallu hija Imma qabbija. hija ma għamlu ħafna xogħol Mekel Arġin qabel. bennejja għamlu ħafna affarijiet, tal-loġġi. Lejn sempliċement nittajt il manux nidealizzaw in-nies ta' dari, nies ta' dari kienu mill-lar ta' skemma għallum, ma l-unika ħaġa li kienet kienet il-faqar. Le, ħżina kien hemm ukoll, Allora l-fatt li ħadd ma kellu xejn, m'għandix għax nejra li kiena, ma fil-sin il-komunità hija sors ta' sapport kbir. Le, ħżina kien hemm ukoll ġifieri, ma jiena għax kien hemm pereżempju nies li jissemmew li kienu imissu l-affarijiet ta' ħaddieħor, pereżempju fir-Raba, kien hemm ħafna, fimli, imma tipprova tmur fuq in-naħa sabiħa bimni ma tistax toqgħod tagħti l-ħażin ukoll. Ma naħseb x'intara l-qafas kollu naħseb jiena dak iż-żmien naħseb kien il-persuna kien aktar ġenwina milli jollu. Kienet kellek is-sigurtà tal-familja għax anke ma jkunux jitkellmu, ma d-dem qatt ma sar sem. Min kollu għalik u se jiġi joqgħod jagħmel xi ħaġa malajr għax hemm il-razza warajk. Jien joqgħod ikollha fl-istess raħalu. U inti Jiena dik ħassejta mill-raħal. Ġejt waħdi, titqis xi ħaġa oħra, meta ġiet il-gwerra bħal mettu intom illi kien hemm ir-refuġjati telqgħu. Hemmhekk kien hemm beda jmiss l-affarijiet minn ġarraba, pereżempju kien hemm is-soldati illi ma kinux mill-post għax il-ġuħ. Ġalek tagħmel kollox ġifieri kien hemm każi li nsarqu l-affarijiet minn ġarraba. Naqra li kien hemm ġifieri Ġorra kolli meta niftakru fuq daw iż-żminijiet, aħna konna iżgħar, sewa qed niftakru fit-tfulitna. Aħna konna innoċenti dak iż-żmien. Kont għadu dak iż-żmien, kont għal kemm kienu ħażin għan-nies. u kien hemm ifhimni kien hemm ħażan daskemm hawn illum aktar jagħmluh fil-mikxuf, kollox kien isir ħażin, fimni. Toqgħod tara, illum ġena fimni, jgħaddu kollox hu. Qabel kienu jikkażaw bik, u toqgħod tistija xejdu bik, u llum ġew kollox mhux xejn. Qabel nagħlaq, xaqt nistaqsik, dawk il-laqmiet li tkellem dwarhom fil-bidu, dawk irriċerkajt xi ħaġa dwarhom jew Biċċa minnhom saqsejt, biċċa minnhom nafhom jien għax bajt niftakarhom, u biċċa minnhom saqsejt, pereżempju meta saqsejt it-tali biċċar ta' minni u il-minżel minn bnieh, eċetera, eċetera. u kellhom xi konnessjoni forsi mal-art jew m'għandux Biċċa minnhom iva, pereżempju inti jekk iddek semmejt inti il-minżel tal-barkun, għax kien hemm wieħed kien il-lam tiegħu kien barkun. Jekk għandek il-minżel tal-buffun, għax kien in-nannu tiegħu kien jgħidu l-karnu tal-buffun aħna. U kien hemm ieħor il-pipa jgħidulu kien hemm ħafna laqmijiet hemmhekk, il-platt ta' Rumand propja. Balla nor, ġenieri, buttuna, dak kollu laqmijiet ta' tzijjiet ġifieri. Għax kollu kellu laqam tiegħu. Imma tiskanta kemm kienu nitliżli, waħda mill-affarijiet, jiena fejn għandi rabba, jiena għandi saba' gerin. Għandi nużhom ġifieri, għandi minnhom għandi l-bejjem ġo fihom,
Biċċiet minnhom inbnew minn tfalijiet huma stess li kellhom 13-il sena. Kienu kapaċi jibnu girna. Ġifieri ara 13-il sena kellhom ġifieri bnew. U bnew għal raġuni biex ikun jista' jrabbu moza. Mhux biex sempliċement biex jorqoġġu fija, biex għandu dik l-istruttura jista' jdaħħal il-moza hemmhekk. U l-giren, forsi ma semmejthomx, għandi girna laqmu aħna tad-Dardaris. Għax minn bnija kienet Dardaris. Għandna girna għaw min jgħidilha tat-triq għax jgħidha mat-triq u min jgħidilha tal-bal għax kienu jżommu l-bal ġo fija. Għandna girna ta' Bottuna, il-girna ta' Ġenieri, il-girna tal-Balla Nwar u l-girna ta' Marina. Liħor min kien? Tandirja dik kienu jgħidulu ta' Tandirja. U l-oħra tal-buffum, kif għedna. U barra minn hekk hemmhekk fadal ukoll naħseb l-uniku waħdu ġol melliħa, mela hemmhekk kien għamel insejt ngħidilkom riċerka Ernest Vella. Ernest Vella mill-melliħa. Kien għamel it-teżi tiegħu fuq il-giren u l-istrutturi antiki. U hemmhekk kien duna li fadal l-unika ija fil-post. Il-ija nqerdu kollha, anke l-melliħa. Ma fadax waħda, jekk fadal waħda selmuni jekk fadal. Mibnija anka din hija. Id-dawra tagħha kienu jgħidu l-opra morta. Tajjeb, issa il-maġġoranza tal-qiegħan li kienu jkunu temporani, għamlu ġew ħamrija. Din kienet nofsa fuq il-blat u nofsa mibnija. Il-minżel dejjem kien jinvolvi turġien jew ġieli kienu jkunu ram. Le aktar turġien, ma biex jinżlu bil-bejn kien jagħmluh naqra baxx. Bħal tastil ta' kavallieri jgħidlu jiena, imma dak li kien inbena l-platt. Jekk kont forsi nżelt il-baħar u ħadd grokken bejtu hekk, tagħmel sfor biex titla' ġifieri li ħort titla' tiġri. Kattif kien veru l-skaluni tiegħu huma għolien ħafna. La. Kemm kienu daħku, ma għaddi nara l-uċuħ tagħhom, miżubwejn kollu sowietek bħal tar-Rambo dik is-serja ta' għaddejn u biex għallhom friends fil-blow li ta' tagħmlek. Ġili konna esperti simili Pembroke. Sallum ġili konna xemmek isir it-taħriġ. Bil-lejl, matul il-lejl. Allura tisma' l-isparar, kollox mitfi. Tkun li fil-fond ma jqajmux, tkun imqajjem tisma'. Daw jitellaw il-bnada kifet tajt intu ħomor, ma tersax, u badik tmur maċċat. Wara, s-sibu messi il-bala u Sallum.